vars att rädda. Det snabbt så giv först fatta och fäst. Mela, merhaba. Merhaba. Illum fl-studio miegħi għandi ħabib tiegħi Bjorn Bonello li talabna nibdew b'talba. Bjorn. Inti nisrani Bjorn. Tolt miegħek mal-insara, tolt lilek nifsek mal-insara. Nisrani kulturali jew tipparteċ pa tmur qudisa. La nista' niċħad u laqas nikkonferm. Ma tikkora bura. Le. Din ix-xilja. Ejja ngħidu li nemmen fil-prinċipji kważi kollha. Sewa. U fil-parti meta fi insomma di m'għandha x'aqsam xejn mal-raġuni li ġibtek biex nitkellem. Xina u inti perikolużi men. Jina inti perikolużi, ħajkolna bżonna għad disciplina. Fil-fatt, dan huwa l-ewwel podcast li għadni qasbis għamilt l-introduzzjoni u bħadna parlaw. Mela, Bjorn Bonello huwa il-president tal-Kamra tal-Ippjanar, kelli ħafna taħt idejiet ma' Bjorn fuq l-importanza tal-Ippjanar, viżjoni fit-tul, eċetera, eċetera. Però ħanitkellmu żgur fuq speċta l-iżvilupp urban, l-iżvilupp rurali u għalfejn huwa importanti li speċta wieħed jara fit-tul mhux għal-ponta ta' mniħru għal-kem nistaw namlu eċċezzjoni għal-tijaj. Kif ukoll ħanitkellmu fuq l-istorja tal-Ippjanar ta' dawn l-aħħar 20 sena, kif il-politika, l-korruzzjoni, l-populiżmu jinteraġġu biex jimponu ruħhom fuq il-proċess deċiżjonali. Kif għad Bjorn ħabb tiegħi, iltajna meta sir Patreon u ġejja hawnhekk l-ewwel darba iltajna. Yes. Bjorn, għalfejn int Patreon? Għax nemmen f'dan il-proġett, għax nemmen f'nies li min xejn jirnexxielhom jagħmlu xi ħaġa, xi ħaġa li no strings attached, xi ħaġa bla aġenda ma ġenwinament biex jedukaw għax huwa bżonn naħseb essenzjali li f'dar pajjiż nippruvaw nedukaw. Il-Maltin ma jħobbux jaqraw imma jħobbu jaraw il-film. Allura dan huwa il-film li inti ġib ħafna nies li ejja neskludi li ħalli ma noqgħodx jisni qed niftaħ. Imma inti ġġib nies li għandhom know-how kbir u in-nies fit-tliet sigħat jgħidu jieħdu l-ispunti li forsi otherwise ma jġibux. Mela jiena ħana qabdek netfok fil-basket ma' nies li għandhom il-know-how. Inti għandek inti għandek għarfien fuq xi ħaġa li ma' Malta u karestija assoluta minna li għal Ippjanar. U dan huwa speċa mhux biss fl-iżvilupp jiena ninnutaħ, ninnutaħ anke f'ċertu intraprizi, ninnutaħ anke f'ħafna dipartimenti tal-gvern, ninnutaħ biex ma naħsibx li nagħtu biżejjed valur għall-ġbir tad-data u l-analiżi, eċetera, eċetera. Mela, qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lill-Patreons u barra għandna qatt ta' Patreons bih dak minn 23 ta' għandu. Xidweja, ma nafx għalfejn daħħalni. Insomma, guys, grazzi verament għax mingħajrkom dan il-proġett. Men, mhux faċli tkun independenti tal-pajjiż, as you can imagine. Imma blajnu tagħkom, bikom warajna, namlu kollox, namlu dan u namlu iktar kollox ma nasibx. Pole dancing forsi le. Mela, ħajru wkoll għalkemm nisu Julien qed jitħajjer. Mela, ħajru wkoll lill-sponsors li appoġġjaw dan il-proġett ta' ħsieb ħieles, dawn huma Derek Meats, grazzi lill-Istretta, il-Maypole, il-Garmin, grazzi wkoll il-Kutrico. Infakarkom, isma, mhux infakarkom, fil-fatt naħseb l-ewwel darba li qed ngħid. Il-PM Hobby, meta tmorru u hobby mhux hobbies kif ġieli qala dak li blaħ li jiġbaħni u ġieli jagħmel podcast minn floki. PM Hobby. Il-website xini, l-URL, insomma, meta tmorru fuq il-website tagħhom, il-promo code hija John Mallia u għal daqstant tuħdu skont fuq kull xorta ta' affarijiet. Infakkarkom, l-injam kollu ta' ġew ġibnih mill-PM Hobby u għaw ħafna u biex taraw eżatt l-infrastruttura li għaw hawnhekk. Jotbok kif jana jneħjew. Tisir patruna tiġew. Tisir patruna, strafa speċjali l-pitch. Sorry. Le, daw affarijiet sbieħ ħafna. Ejja, apparti il-PM Hobby hemm ukoll l-Ecabs, grazzi lill-Olympus u grazzi wkoll lill-Credit Info. Yes, 10 points, naħseb kienet vera intro tajba jiena. Kemm int kif ramjaj mal-għanna?
Mela, qabel ma nibdew, Bjorn, fil-sens li bdejna sa, tieni naqra son Mario, speċi tal-ħajja akademika, professjonali tiegħek biex dak li jkun jifhem speċi il-font ta' dal-erf kollu x'nebħu. Mela. Jiena għandi 44, imma meta kont della sal, mort sixth form u meta mort meta kont della sal ma fallejt f'eżami wieħed. Meta mort sixth form u rajt li hemm kreaturi oħra ħlief l-irġiel. Jekk tixbor il-marki ta' sena ma tixbor ma taqart 60. U din naħseb esperjenza li ħafna minn dawk li edukaw ruħhom f'sistema ta' boys u girls naħseb għaddew minna. Mbagħad insomma kien hemm opportunità ta' apprentistat mal-Planning Authority li kien jinkludi erbatijem taħdem. Ġiri A-levels, disaster? Crash landing. Alright. Insomma, missieri u ommi, missieri għal-ħafirlux, t-lifniħ. Ma stajċ tipo nibqa sejrek, il-realizza kelli l-dil-appifanija. Missieri għal-lisma, mda ċans ta' apprentistat. Għatlu, imbiddel ħajti u nijedu. Maxin kien moħni. Menti drammatiku xej jistja. Le, le, għax, fibli, ħafna bil-ħinti għaj s-6 for għattajtu id-dukes nil-għap il-biljet. Dukes ta' l-imsida, ħli, perikolus. U, insomma, mord dal-impretistat, kien hemm erbatijem xogħol u waħda università. Kien hemm ukoll il-weda li l-ewwel tnejn fil-kors għandhom ċans li jmorru scholarship ta' sentej l-Ingilterra. Għamiltu, ġejt l-ewwel fil-kors, mort l-Ingilterra, kelli entużjażmu kbir biex niġi hawn ikkontribwixxi għall-pajjiż given li dak kollu li jien tatuli l-awtorità tal-pjanar, ma nistax ngħid li l-awtorità tal-pjanar jiena nħobba ħafna, ġifieri nemmen fiha ħafna. U ġejt lura u the rest is history fis-sens li dik li mħabba għandha ħafna asterix ħdej isema' Yes, u ifhimni, da bħal korrelazzjoni. Għamilt l-apprentistat, l-scholarship, ġejt lura, kont naħdem bħala planning officer. Ġifieri, meta mort l-Ingilterra, mela, wara l-apprentistat mort l-Ingilterra, kien kellek żmien? 1998-2000. U kellek 20 sena u ġejt lura ta' 22? Kif għamilt li jess? Mela, but 2077. Bej, wieħed, wieħed. Ekk. Ekk, xaġi. Mbagħad ġejt lura u mort taħdem għall-awtorità. Ekku. U dakin l-arranġament jew inti għażilt? Le, dakin l-arranġament meħabba l-fatt li peress li dak iż-żmien aħna ma konniex fl-Ewropa u kienet spiża kbira biex tmur scholarship. L-agreement kien li jisma' inti marbut li taħdem magħna. Mhux kien hemm ħafna komplikata biex tmur taħdem tistudja barra minn. U ovvjament kien hemm rabta ta' 5 snin. Ħedimt bħala planning officer, x'qabel kont technician meta kont għadni b'apprentistat, mbagħad tlaqt ar-rasi minħabba divergent iżgħar, mbagħad għamilt 5 snin ar-rasi, erġajt kien hemm opportunità fit-2010 li kien hemm interviews għal membri tal-board u applikajt u kont qed naħdem bħala membru tal-Environmental Planning Commission minn 2010 sa 2014. Mela, qed ngħidu li ħajtek bażikament hija planning. Alright. Plus li nħobb il-klieb u nibridja l-Beagles. Tibridja l-Beagles. Beagles huma bħal dak li kellha analiż. Il-Beagle dak il-kelb żgħir. Le, xejma naf. Il-Beagle għandu nebħal ħrajk partikolari. Il-Beagle dak, mux Beagle kien. Le, mux bħal dak, mux bħal dak. Għandek ħat minnom, iġviri dawk għandek ħafna minnom. Ħafna. Mela,
Għaxina u inti rnirnu enerġa nisħa rnu għodu għattenti ħafna. Neħħili dawk l-istampi ta' dawk il-papiz minnem. Uħan nitkellmu fuq l-pjanar. Għax dak kien il-pjan. Tudum ċiex. Mela. Dog breeding u pjanar għandhom ħafna similitudini. Hemm ħafna konverġenza bejnietom. Li mhux se nitlu fija issa, Bjorn. Bjorn. Mela, mela, nkwadraw naqra it-taħdida speċi b'mod naqra wiesa. Meta gvern, awtorità, tkun qed tiddeċidi kif se tippjana, kif se tqassam reġjuni jew belt jew triq. X'inhu ma l-ewwel konsiderazzjonijiet li tittamel? Mela, ħa nibdew first principles. Għalxiex l-ippjanar. Mela, il-bniedem irid jippjana minħabba l-fatt li n-natura tal-bniedem hija bħall-istorja tal-Golden Goose. Inti jew tistenna il-bajda tad-deb taqa'. Jew inkella n-natura tal-bniedem tiddeċiedi li tipprova tiftħu u tieħu il-bajda minn ġol wiża. Allura, minn 1990 law, dejjem kien hemm movement tal-pjanar aħjar, ġifieri fil-prinċipji tal-Garden Cities, per eżempju, l-Ingilterra, kienu għalkemm sfortunatament il-planners li essaċ kienet għada fl-infanzja tagħha l-professjoni, kienu qed jgħidu isma' aħna nafu aħjar. Mela il-meħabba l-Industry Revolution, etc., kien hemm ħafna taħwit u l-environment ma kienx tajjeb tan-nies. Kienu kollha fuq xurxin, drannaġġ ma kienx hemm. Allura ħa mmorru x'imkien u nippjanaw isu clean sheet. Isu qed tilab Sim Cities, basically. U sabu territorju ġdid? Sabu territorju civilization. Sabu territorju ġdid u qalu hawnhekk nagħmlu l-fabriki, hawnhekk nagħmlu djar u mbagħad in-nies imorru. U għamlu dawn tip ta' esperimenti. Insomma, baqa jevolvu u minn 90 law għadna isma hemm bżonn li fil-waqt li l-pajjiżi jibqgħu jiżviluppaw ir-risorsi ikun hemm custodian isu, aħna bżonn nagħmlu tip ta' management biex ir-risorsi tal-futur ma nieħduhomx millu għall-ħalli ġenerazzjonijiet futuri ikunu jistgħu jgawdu l-ambjent, il-resorsi, etc. Dik li huwa l-fundamental. Mid-90s law? Mid-90s law huma bħala prinċipju tal-ippjanar. Iżjed forsi. Ejwa, dini. Iżjed forsi. Ħafna spiex imma l-ekkatlek dejjem kien hemm, imma mirjo samiet u hekk. Għadna isma, hemm bżonn commitment, għax ma jistax ikun ħafna paroli u ma jisir xejn jew post isir u post ieħor. U kien hemm commitment dinji. Sewa. U allura l-ippjanar huwa basically il-vettura, il-conduit li ħaj idealment jirnexxiela twassal is-sostenibilità, il-famuż sustainable development. Mela li inti tibqa' tiżviluppa. U tibqa' tiżviluppa mhux neċessarjament tibni ġifieri, tibqa' il-progress tal-pajjiż iżommu. U toħloq bilanċ bej dak li aħna naraw bħala użi konfliġenti. Mela inti għandek bżonn l-industrija, għandek bżonn transport, għandek bżonn ħaġa, għandek bżonn oħra. Interessanti din li għad l-ispeċ ta' li ħafna mid-drabi il-ħtiġiet huma konfliġenti. U jiġri inti x-xogħlok huwa li tifhem il-ħtiġijiet u tara li mħatati il-min ħatati preċedenza. No, l-ippjanar huwa li toħloq bilanċ. Kemm hu diffiċli li toħloq dak il-bilanċ. Jiġri li inti kemm jista' jkun għalkemm dak il-konflitti kollha, you minimize the losers. Inti l-objective that you minimize the losers u ma tippreġudikax opportunitajiet tal-futur, jiġri inti u liedna. Issa x'tibni kullim kienu mbattajdilhom, sa jekk tridu taraw jien naf siġra, morru sqallija. Mhux dak il-punt. Jiġifieri għalhekk huwa tajjeb li aħna dejjem nieħdu stok ta' x'għandna f'kollox. Jiġifieri dak huwa r-raġuni għalfejn ippjanaw. Dak il-prinċipju fundamentali. Jien l-isiżmu.
Jiġifieri il-konsiderazzjoni li jkun qed jagħmel il-gvern jew l-awtorità qabda mill-gvern hija li jisma' f'soċjetà ovvjament għandha interessi uwanijiet differenti, ħafna minnhom ħajkunu konfliġenti wieħed mal-ieħor, irdu naraw kif ħan organizzaw dal-għanijiet kollha biex is-soċjetà ma tossifikax u tmut u fl-istess ħin jekk ħajsir progress dan il-progress ikun sostenibbli. Eżatt, ikun sostenibbli. Hemm forsi xi prinċipji li tista' tgħidilna li jagħmlu pjanar tajjeb, li jagħmlu żvilupp tajjeb. Welcome try to get to the base principles of the conversation, then we'll build everything. Le, m'għandix problema. Fil-fatt huwa tajjeb ħafna li qed issaqsi minħabba l-fatt li in-nies li pjanara li jom huwa dak li ngħidulu development control, il-ħruġ ta' permessi, li huwa dak huwa just parti li bniedem jara. Imma qabel dak kollu hemm proċess ta' data gathering, fri li inti tagħmel censiment ta' x'għandek u m'għandekx, resorsi, trends, kif imbagħad inti għandek, mela l-ewwel tiġbor l-informazzjoni ta' x'għandek u m'għandekx fil-pajjiż, għax inti ovvjament ma tistax tippjana flama jekk ma tafx x'għandek. Imbagħad għandek l-analiżi. Fejn inti tagħmel trends tajt isma' d-demografija, aħna qed ikolna żjed tfal, qed ikolna inqas, karozzi aħna kif aħna qed ikolna żjed, x'inhu r-riżultat għalfej qed ikolna żjed karozzi. Turiżmu għandna bżonn turisti ta' kwalità, mela għandna bżonn dat-tip ta' hotels, għandna bżonn industrija l-istess, farmaceutika, koll. Mbagħad toħroġ il-pjan. Issa. L-pjanar u l-planners li sfortunatament ta' Malta mhumiex rikonoxxuti u aħna bħala kamra il-ħin kollu nippruvaw u naħseb wasanna f'punt tajjeb ħafna għal warrant minħabba li din hija xjenza li għandha tkun rikonoxxuta u għandha tkun regolata fuq ċertu aspetti anke ta' etika minħabba n-natura umana. Il-planning jinforma il-politikanti, ġifieri din l-idea li l-pjanar m'għandux ikun politiku. It is a political process, ġifieri at the end, fl-aħħar, huwa l-politiku li jieħu deċiżjonijiet, issa politiku għaqli. Minn flok jiddawwar b'nies li jgħidulu jival kollox. Politiku għaqli juża dak il-ħemel ta' informazzjoni li forsi mhuwiex eżad dak li jixtieq, da bħal demokrazija, aħna id-demokrazija tajba sakemm ittina r-riżultat jisna li nħobbu aħna. Inkella naraw kif għanbidlu naqra l-awl hemm. U din l-istess ħaġa, huwa proċess demokratiku ħafna għax għandek public consultation, għandek ħafna fażijiet minn dan. U l-politiku għaqli jieħu dik l-informazzjoni jista' ma jkunx jaqbel magħha u jgħid isma' mela t-tekniċi qed jgħiduli hekk. Jiena bniedem li votawli, in-nies, ġifieri n-nies iriduni, għandi mandat min-nies. U jien jekk nieħu deċiżjoni, nieħodha in view jew fid-dawl ta' dak li qaluli issa. Mhux bil-fors, inti tista' it-tekniċi kif pereżempju ġara kemm il-darba jgħidulek isma' Metro Malta mhix sostenibbli għax. Dal-eżempju li jattini huwa eżempju fatwali. Yes. Okay. Il-metro miex, ġveri da, kien hemm studji fi 2007. Dejjem, kull darba li ġiet studjat għal-metro, għadna isma, Malta, m'għandix il-popolazzjoni biex iżomma għaddejja. Ma miex sostenibli finanzjarjament, ġveri? Miex sostenibli finanzjarjament u miex sostenibli anka in termini ta' infrastruttura u waste li t-ġenera tunneling, etc. U inti m'għandekx xi so jiġifieri jiena nista' nixtri ha Ferrari biex immur minn Aws għall-akwadott ta' barra. Ma hija sostenibbli. Jiġifieri hija vanity project tista' tagħmilha jekk trid tista' tagħmilha. Imma inti tista' tkun iżjed konkret u tajt isma' mela noqgħod fuq l-eżempji. Fuq il-data li tawni l-esperti u minn flok għaw eżempju oħra u alternativi oħra ta' sistema bħal di
taqdini xorta u t-tini ħafna iżjed benefiċċji. Għax imbagħad inti jekk tagħmel sistemi li mhumiex sostenibbli, ħajkollok ħadkun sistema li it's too big to fail u inti ħadkun skjaf ta' dik is-sistema u dak li deċiżjonijiet li tagħmel aħna pajjiż daqs. Xibber, inti m'għandekx il-lussu li tisperimenta ħafna, għax inti l-artija issa, jekk inti toqgħod tisperimenta ħafna, dak il-notion li għadna qabel ta' sostenibilità inti, għad tippreġudika, għax inti qed taħli l-art once li tajta lil Ġwanni u Martin, daw mhux ħajtuwilek lura. Allura uliedna mhux ħajkollhom l-istess opportunitajiet li forsi għandhom. Allora, forsi digressjoni ħafiva. Xinti għatun bas biex mela wara li tinġabar id-data u ssir l-analizi, un bat kunem pjan, un bat dak il-pjan. Kunem konsultazzjoni. Kunem, naħsab huwa parti mid-data gathering, le, tipo għaxi xorta ta'. Li kunem l-ewwel draft tal-pjan. Jiġi diskuss internament, un bat jiġi publikat għal-għal. Jiso jieġa kunem round two ta' data gatherings biexna, biex naraw isma eżatt il-komunità x'taħseb dwar għadina. U mbagħad tgħaddi għand il-politiku għaqli. Għalik li naħseb inti ħdimt ma' nies li huma politiċi qed nasumi. X'jagħmel politiku għaqli għax pereżempju nisma' ħafna kritika, pereżempju kif jista' jkun da m'għandix l-eżempju ċar f'moħħi, ma' pereżempju inġinieru ħaj spiċċa jmexxi fit-turizmu. Biex ta' jien ngħid li forsi jista' jkun hemm il-każ li jkun hemm ħafna jkun hemm dawar b'nies tekniċi kapaċi li jkunu kapaċi jippreżentaw l-każ u t-talent tiegħu iktar milli jkun jifhem fit-turizmu as such, iktar li dik id-data jkun kapaċi jarbila u mbagħad joħroġ pjan ta' azzjoni u jisma u jikkonsulta u joħroġ strateġija iktar milli t-turizmi u s-saħħa per se. Ma nafx jekk nieħu. Le, ekku. Marriċin sema sessist l-espressjoni hija li meta jgħidu wara raġel kbir hemm mara kbira. Inti għaliex jgħiduha? Għax inti s-support system tiegħek tgħinek tridek tkun aħjar. Ma jfissirx li din mara, meta ta' kien raġel, meta ta' kien anything, dejjem għaltlek dak li trid tisma', anzi, kull min qiegħed f'relazzjoni jaf li jekk il-partner tiegħu dejjem taqbel miegħu, problemi kbar għandek. U din l-istess ħaġa. Meta l-politiku jiddawwar b'nies li bl-Ingliż jgħidulu echo chamber li dejjem jgħidulu dak li jixtieq jisma' u jgħidulu proze kemm inti bravu. Ma twassala l-imkien. Anzi, ċaktarx fl-istorja jitnizzel bħala bniedem li ma kien assolutament xej effettiv, anzi, għamel ħsara żied milli għamel ġid. Meta inti tiddawar ma nies li jiċċellinġjawk li inti tajt wara. Kont qed naħseb hekk, imma għandu punt. Kemm il-darba. Jiġifieri, jekk inti bħal kurrelazzjoni nerġa' ngħidlek, jekk inti tmur with an open mind għad-dialogu, mux monolog, jena sa' kemm tkellimni jinti jett naħseb kif għan irrispondik li dini hija marda Maltija u koll, mux biss, aħna nsibu ħafna. Il-politiku jista' jkun skarpan, għax jekk ikun bniedem ta' integrità u li x-xinxilli u f'dan is-settur hemm ħafna x-xinxilli, jekk ma jimpressjonax ruħu mill-ġid ta' ħadd ieħor għandu ikun tajjeb u effettiv. Imma kollox jibbaża fuq l-integrità. Mhux għax wieħed ovvjament jekk inti kollok academic knowledge. Mhux għax l-iskola biss, imma jekk inti l-ħajja. Pereżempju jiena qabel inti għad li ara dak 23. Jien ma nemminx li bniedem ta' 30 sena għandu jkun Prim Ministru, per eżempju, jew Ministru, għalxiex. Għax id-dinja ma tagħtekx fuq wiċċek biżejjed li inti ikollok tkun streetwise, mel inti kapaċi forsi timpressjona ruħek minn ċertu affarijiet li tajt istra, rajtu, għax kikun għamel hekk. Imma id-dinja trid nies li raw biżejjed li jkollok stoffa u inti meta tieħu deċiżjoni tieħodha b'mod issa. Ġieli inti tajt politiku għaqli l-ewwel u qabel kollox. Huwa politiku integru. Yes, għandu jkun. Għax it's a public service. Inti għattati servizz.
U għal ġit komuni, iġifiri, jekk jiena, per eżempju, jiena fost training tiegħi huwa policy making. U għawek forsi fejanna naqra problema fis-settur in ġenerali. Jekk jimmaħobx il-piżelli, per eżempju, ma nistax ngħid, ma Malta ma tidħolx il-piżelli. Ma nkabbruhiex u ma nimportawhiex, għax jiena maħobbix. Inti bħala politiku kenna problema per eżempju bir-reliġjon. Għamilna żmien aħna u Malta fej l-Knisja kella ħafna. Seta politika. Ma jfissirx li ħażin, imma kella ħafna. Allura inti, meta inti politiku għal kulħadd, x'aħna hekk ukoll ma nagħmlux kultant id-distinzjoni bejn il-partit u l-gvern. Meta inti politiku għal kulħadd, trid tara l-ġid komuni. U hija sfortuna li xi kultant kif anke kellna okkażjoni nitkellmu. Il-politiku waqt li jkun fil-politika jitkellem mod u meta joħroġ mill-politika u jisu f'daqqa waħda jkollu xi epifanija, għal dawk kollha nies li jagħmluha man-nies, kollha nies intelligenti, u tibda tgħid ma jiena da kellimtu għantu għannu vera bniedem tal-affarijiet tiegħu kif rajtu fuq l-aħbarijiet u għalli eżatt il-kontra li kienet jgħid lili. Iġifieri, hemm daw, u kif attinti jiena kelli x-xorti jew l-iżvintura li naħdem ma diversi għax minn 95. Kien hemm diversi amministrazzjonijiet, diversi politiċi. Li inti konsultajt? Li jiena ħadimt magħhom jew taħt il-kappa tal-chamber u tal-kamra, jew taħt il-kappa ta' ma' klijenti, etc. U sfortunatament, u din ħafna politiċi ma jirrealizzawix, li meta tipprova iddawar ruħek b'nies li dejjem jgħidu l-ek iwa, jew jippruvaw jikkuntentaw f'kollox, il-planning authority tiġi il-kryptonajt tal-politikant. U jekk naraw l-istorja ta' min kien in charge mill-planning authority, ma damx ħafna. Bħala ministru? Bħala ministru, jew xiftja jew ma baqax, jew ħareġ u qal ħloqna monstru, jew prova jagħmel riforma. Ġifieri kollha storikament kellhom xi problema. Ma ora sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibulaha, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, x'jagħmel l-awtorità tal-pjanar daqshekk traumatika? Mela. Fejn hemm il-flus u hemm il-bniedem, hemm dejjem l-istess problema. So. Ir-rejba, il-grid. Meta inti għandek interessi qawwija ħafna u sfortunatament itlellix joġob il-ħafna u jgħid isma' jekk mhux jien. Ikun hemm ħadd ieħor ma jteżwel ingawdin. Meta sfortunatament jiġri hekk, wan inti qed tiġi ħafna fuq il-gazzetti u n-nies ħajkritikaw lilek minkejja li jien ħafna b'drabi nemmen li l-politikant as such ma jkunx involut daqshekk fis-sens. Li inti trid tara li bħal knisja. Inti il-messaġġ ta' Ġesu Kristu kien mod. Imma l-istruttura magħmula minn ħafna nies. U fejn inti għandek struttura magħmula minn ħafna nies, ma jfissirx li l-Papa kien jaf jew il-Papa jien naf għamel dik il-ħaġa hu jew taħt id-direzzjoni tiegħu, ma jkun hemm nies fl-istruttura li they go rogue li għamlu fattihom raw opportunità u ħadu. Finalment, dawk id-deċiżjonijiet jiġu taħt il-ministru. Jew kulħadd tara il-ministru. U jkun ħafna panik u PQs, eċetera, eċetera, eċetera. Jien ma nippretendix il-ministru jkun jaf at micro level x'qed isir. U għalhekk għandek dawn in-nies kompetenti u tal-affarijiet tagħhom biex jagħmlu għadu l-biċċa xogħol, ħalli il-ministru
jamlu għad il-bicċaxol l-imbicċaxol li analizzaw il-permessi jannalizzaw, eżatt, jamlu l-istrategija, etc. Il-ministru għandu jkun dak li qed jara imma min banda min fuq mhux ħajara illum x'ħajġri. Issa għalfejn kienet dejjem problema. Għax hemm affarijiet li l-istudji jgħidu mod u l-policies jgħidu mod. U waqt il-proċess ikun hemm deċiżjonijiet li ebda tgħid imma jekk il-policy daqshekk ċara. Dan għax ix sar hekk. Għalfejn din id-divergenza eżatt. Issa, meta u nerġa' ngħidlek il-proċess huwa politiku. Imma il-mod ta' politika m'għandux ikun jiena dan numru PA 0000 ta' 20. Irrid isir hekk, m'għandux ikun hekk, m'għandux ikun qatt persona, jiġifieri il-permess skont il-bniedem. Li sfortunatament ċertu affarijiet ngħidu istra, aw, dak kollox jieħu. Aħna ekna, ġifri jekk tara l-press ħafna mid-drabi, mhux il-kuntratt. Ma hija minnha jew dak huwa mit. Le, efemni, irrid inkun giddieb u nipprova naħrablek minna biex ngħidlek. Dik impressjoni tiegħek. X'sibna, ma sibna xejn. Jiena m'għandix minn dal-nejk. Jiġifieri ċertu affarijiet if you follow certain things u taf fejn tfittex. Pereżempju jiena sfortunatament il-ġurnalisti għaw Malta meta jitkellmu fuq pjanar aħjar ma jitkellmu xejn. One, il-planners taf x'għamlu? Minn huma qasaf minnu qasija għaw planners li għandhom an academic qualification u huma planners, imma 99% ta' deċiżjonijiet il-planners m'għandhom x'jażmu fiha. Mela mhux il-planners. Ikun hemm xi każ u f'daqqa waħda hum kjas li d-dettalji ma jkunux veritieri. Allura toħloq ħafna animożità u ħafna stejjer għal bħal ma jiġri għal clickbait u għal affarijiet u għal toħloq ħafna sensazzjonalizmu. Din inħossa problema pjuttost prevali għaw Malta fil-ġurnalizmu b'mod ġenerali. Ġifieri jien naħdem ma' ġurnalisti kapaċi, però il-problema taf x'inhi hawn nuqqas kbir ta' resorsi. Allura li jiġri huwa li ħafna mill-ġurnalisti ma jkollhomx speċjalizzazzjoni. Allura inti pereżempju mhux fil-li qed tikteb fuq jien naf qatlu l-Hugo. Emessa daħlet aħbar oħra fuq permess tal-pjanar. U suppost inti daw tikteb dwarhom bl-istess għarfi, bl-istess background, impossibbli. Hija ċaġa impossibbli. Dik hija dik hemm nuqqas kbir ta' riżorsi, allora m'hemm speċjalizzazzjoni. Bniedem li ħoss li jagħmel l-pjanar tagħi forsi tikkoraġini inti u forsi li m'hekk jonqos. Huwa James De Bono. Inħoss li għandu ħila. Biex taġġieli rajt affarijiet jew li rajt istra ċertu dettalji. Fimni, nippreferi bala qox li kummenta fuq dak fuq dak għax ma rridx iweġġa' għal bħadd. Imma la semmejtu. Ġieli pereżempju kont involut f'applikazzjonijiet jien li joħroġ artiklu u l-artiklu ikoll jiġifieri da mhux qed jikdeb imma huwa wisq. U mhux qed ngħid għall-James għax għandi rispett kbir li. Imma huwa wisq jiena x'naħseb. Inti semmejt li ħafna bnaqdi. Speċta ħafna dimensjonijiet tal-proċess tal-ippjanar li huma fihom infushom individwalment sofistikati, għal daqstant jekk infallu anke f'waħda minnhom. Biex jikkrolla kollox. Għax inti qed tgħid li l-ewwel niġbru d-data x'hekk id-data tiġbor ħażina. Fakab. Jekk tanalizza dik id-data ħażin. Fakab. You know where I'm going with this. Fakab. Mela, imma x'inhi l-iktar issa ilek f'dal-mestier. L-iktar fejn infallu minn dak kollu huwa fuq speċjal kbir ta' data l-għażil il-pjanar huwa fuq il-livell ta'
politika fil-sens ta' policy huwa għax hemm ħafna interessi kummerċjali li mbagħad jitħaltu mal-politika u jkollna korruzzjoni. Speċa li huwa l-ikbar nuqqas jew qed infallu kull speċa gwidani ftit. Mela, inti semmejt xi darbtejn il-kelma korruzzjoni, ħanibdew ħankunu ċari fuqha biss. Sewa. Meta ngħidu korruzzjoni mhux qed infissru biss li kulħadd ixejjer il-liri u jitfa dak u l-ieħor. Il-korruzzjoni kif nifhem jien hija l-fatt li inti uffiċjal pubbliku li qed tara l-ġid komuni, ikollok affarijiet ġo moħħok li ma jħallukx tieħu deċiżjoni libera minna dak il-famuż ġurament tal-politiku li naqdi dmirijieti mingħajr biża u favur. Jiġri dan jista' jkun anke pereżempju populizmu. Yes. Jista' jkun nepotizmu jista' jkun. Jien moħħok għandek, isma', jiena jekk jiena nieħu deċiżjoni li suppost nieħu, dak mhux ħajju gost. U jaf nerġa' ma nitlax. U jaf nerġa' ma nitlax. Għax il-bżonn huwa li pereżempju inwaqqaf għal issa l-permessi għax wisvilup li tisir f'daqqa u għal issa. Li inti m'għandekx il-libertà li tieħu deċiżjoni. Okej. Issa, dik hija xi ħaġa reali ħafna. Jiġifieri jekk hawn bniedem li jista' jgħidha dik huwa jien. Xi għamlek xi kwalifikak daqstant? Ngħidlek għax. Għax jien għamilt perjodu naħdem fil dak għall-Popolin, il-bord tal-permessi. U għall-Popolin ukoll, mhux il-bord il-kbir, il-bord iż-żgħir. Għalfejn sirt patrun? Sirt patrun, għan biex tarraġu għandix xirot nejbirra, I mean, għad diffiċli, so I figured out li 5 euro mat nejbirra, so you know it. Poddati bħal dawn, bżonnom li s-suqħieles mux sejħallas għalihom u probabilment laqqas il-kfejn. Allura xaħat trid ikun. Xarta sħubija jiswini ftit żgħir iktar minn kafe, wieħed minn barra, però fuq not iktar ħanejdu hekk serja. Għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast u kont bdejt nara mill-bidu. Kien hemm il-podcast ta' Marka Milleri, kien maqsum fit tlibbiċċiet. U t-tlet bieċa kienet fuq Patreon biss. U dak kien biex qed il-verità l-aħħar imbottatura li kien nibżgħu biex nidħol bħala patrun. U mbagħad bqajt hemmhekk biex il-kontenut esklusiv li minn għal patruni huwa ta' valur verament tal-flusek. Xi kultant jgħidu xi ħaġa fuq il-podcast tkollhom qabel u ma jraw wara fuq YouTube u jgħidu ma kif kont tafna. Naħseb li l-pajjiż għandu bżonn dak il-fertilizzant li qed jitfgħu dal-poddati għax hawn l-xfa tremenda. Isuk kien hemm ħassejt il-bżonn. Li ikun hawn komunità li tisma mhux biex tirrispondi imma biex titgħallem. U għandna bżonn naħseb nitgħallmu nisimgħu biex nitgħallmu, mhux nisimgħu biex nirrispondu. Affarijiet bħal ma jagħmel John li jkollu nies li actually qed jgħinu dan it-tip ta' proġett it's an actual need biex affarijiet hekk actually jirnexxu taf kif. Is-sodisfazzjon tiegħi hu li tajt għal xi ħaġa li toġobni minn jeddi. Jina għet minn dawk li nisma ħafna x'il-bordek u l-bordek, ma qatt ma nkun qed nifhem l-imbord nkun qed nitkellem. X'in il-ġerarkija kif tuopera din? Mela inti għandek. L-Executive Council li huwa li jieħu ħsieb kollox, basically. U mbagħad għandek il-Planning Board li huwa Executive Council. Kemm hu mdaqqas dal-Executive Council? Seba membri. Seba membri, min jaħtarhom? Dejjem il-Ministru. Ġifieri finally. Lum il-ġurnata, they are politically appointees. All right, so seba membri li huma appuntati mill-ministru. Issa, daw is-seba membri, l-imxorta ta' seta' għandhom? Daw, ikun hemm l-istrateġija u jiddeċiedu fuq l-istrateġija. Fuq l-istrateġija, mhux fuq permess individuali. L-Executive Committee għandu ċertu funzjonijiet. L-Executive Council? Eżatt, sorry. Mela. Eżatt. Uwija, ma kellin. Mela, l-Executive Council huma seba membri maħtura mill-Ministru. U dawn għandhom setat li huma l-iktar speċta wies, speċta strateġija. Anka day-to-day running ta' ġifieri. Imma hemm iżjed fuq ċertu affarijiet speċifiċi. Okay. Mbagħad immorru għal dak li jafu n-nies biex niftehmu. Li huwa l-Planning Board li qabel konna ngħidu il-MEPA Board. Okay. Li huwa kompost again minn stakeholders
u government appointees. Okay. U fejom insibu anka NGOs, etc. U rappresentanza tal-konsil, etc. Għandek idea kif nomhom qasmin dal-planning board? Illum hemm 11 members qabel kien ikun hemm 11 members, għadel issa qed titneqek, brava. Mela. Il-planning board, chairperson huwa Emmanuel, Dr. Emmanuel Camilleri. Mr. kemm ġi maħturi messer. Mr. Martin Camilleri, Mr. ma jfis ruġeli għadaw l-ismi. Huma membri, iġveri, per eżempju, għandek chairperson ta' planning commission, li huwa il-vice chairperson, u għandek membri oħra li jkunu mażulin appointed fuq il-board. Għajt, iġi dawn huma 11 il-membru li huma maħtura minn? Mill-ministru. Mill-ministru kull? Kulħadd il-ministru. Le, fimni. Ikun hemm proċess ta' ma mhux m'hemmx interviews u hekk, jiġifieri. U mbagħad għandek ukoll rappreżentanza tal-Oppożizzjoni li għal. Li apparti minn dawn 11, jiġifieri hemm xatt mill-Oppożizzjoni minn parti minn dawn 11. Il-planning board. U pereżempju. Imma għal żmien twil u naħseb anke preżentament m'hemmx. M'hemmx għal fejn m'hemmx? Għax. M'hemmx Oppożizzjoni. Ikke deċiżjoni ma nar. Min ħadha deċiżjoni, ma l-Oppożizzjoni deċidew li mhux se jkunu parteċipi fil-proċess. Għamlu żmien hekk. Ġeni. Mela. Lele, minnaħa tagħhom huja għażla li jistgħu jirrivertuha meta jridu. Ġifieri deċidew li ma jridux ikunu parti minn dal-bord. Għal żmien hekk, issa jekk dik il-biċċa xogħol ħadd inbidel. I'm not privy. Jina ma ħobx nidħol f'daw l-affarijiet. Daw ftit jinteressawni. Alright, ma jina jinteressani għax biex għarrit nara, biex ta' kif id-deċizjoniet jittieħdu għax jissu daw l-infrastrutturi, mbagħad ovvjament ħajnponu ruħhom fuq il-proċess deċizjonali fl-aħħar. Ekku, u huwa hemmhekk li aħna rridu naħdmu li daw in-nies ikunu ikollhom l-arfin, m'hemmx għalfejn għarfin, għax huma ċertu nies huma esperti fis-settur tagħhom. Imma li jkollhom anka barra l-arfin ma jkollhomx influenzi oħra li jista' jippreġudika. Eħle, fil-fatt għalhekk jiena interessani minn huma dan nies kif waslu fuq dan il-bord, għalhekk qed tipprova nifhem. Entirely politically appointees. Li mhux neċessarjament bil-forz fisser li huma nies. Speċla bil-jak. Le, anka pereżempju għandek rappreżentanza ta' NGOs u NGOs. Ġifieri huma bejniethom jaħtru persuna. Bejniethom Bejl-NGOs. Mela, qed ngħidu għandek l-Executive Council u mbagħad taħtu għandek jekk qed nifhem sew taħtu il-planning board u mbagħad hemm board. Li joħossib major projects u hekk. Da meta ngħidu pereżempju approvaw il-proġett tal-ITS. U ma daw. Sewwa? Yes. Għandek ikun hemm studji kbar. Le, daw ikun hemm studji komplessi, ikun hemm proġetti ta' natura li forsi anka nationwide ikun importanti li jieħdu huma. Huma proġetti ta' proġetti ndaqsa ħafna insomma, naħseb anke infrastruttura li pereżempju s-Central Link u hekk naħseb kollha dew minnha le. Ġeneralment iva. Mbagħad hemm board ta' jiena rrid nibgħu nagħmel opera morta u għal planning commissions, dawk il-planning commissions. Skużawni għax qed ngħidlek bl-emozzjoni wkoll. Imma il-planning commissions hemm tlieta dawk li jieħdu ħsieb il-jus. Trid grok bro. Jew stretta? Stretta nieħda. Stretta, ġibna stretta! Studio One, stretta, jekk iġobkom. Mela, mbagħad hemm il-board li għamel li ħuħsib special permess seżar. Hemm tliet boards, hemm UCA, sorry, hemm Outside Development Zone u UCA, Urban Conservation Area. Hemm il-board tal-Witten Scheme. U mbagħad hemm il-board tal-regularization. Jiġri kull darba, jinaħseb li kull darba speċa li hemm ħafna bordiet, dejjem hekk immaġinajiet. Jiġri inti kull darba li pereżempju jiena napplika biex nbiddel xi ħaġa fil-faċċata, ħadd mur quddiem wieħed minn daw il-development scheme, pereżempju. Pereżempju, jekk jiena naf żvilupp agrikolu.
Sewa. Ammor u d-dim outside development zone. U ma d-dim l-istess bord, għar, tal-lim t-xarja. Ma kelli xie. Issa, jek inti għat u t-inski, ma t-mor u d-dim bord jħor. Jek inti għat regolarizza xa ħaġa li ma kienieċ sewa, em bord jħor għalli. Mela, bħala parti mill-proċess, din issib xie oġġezzjoni bi għanti kif edha biex hemm xi ħaġa li tista' titjib hawnhekk. Hemm ħafna xi jista' jitjieb. L-ewwel nies meta pereżempju jkun qed naħdem jien biex nerġgħu mmorru naqra lura li konna nitkellem. Jien meta kont fl-Environmental Planning Commission li kienet ekwivalenti għal Planning Commission. Sewa. Konna ħamsa. Ma konniex political appointees, kienet l-ewwel darba li ma kienux politically appointed. Kienet saret interview. Mbagħad kien hemm bordijiet oħra li saru interviews, ma illum il-ġurnata ngħidlek il-verità, illum il-ġurnata ma nafx x'inhu l-proċess, mhux għax ma nafx x'inhu l-proċess, ma meta saru ċertu interviews, inti ma tkunx taf, pereżempju, l-order of merit x'inhu. Mela jekk inti applikajt u ġejt it-tielet, ejja ngħidu sorry, għax tinkun anfe. Jekk inti ġejt ir-raba jew il-ħames u r-reżenjaw ta' qablek, inti ma tistax tkun taf x'postok x'inhu. Allura hemm dak in-nuqqas ta' trasparenza. U dak in-nuqqas ta' trasparenza għalfejn biex x'jinfurmax, biex x'inhi r-raġuni inti tmur tgħidhom ma jiena fejn ġejt u ma jgħidulek żobbi mhux ngħidlek, u inti tgħidilhom għalfejn ma tix tgħidli, u ma x'jgħidulek? Ma ħabbar privacy. Privacy. Mġveri privacy aħna nużawa għal dak li qabel. Ċiki fakers. Għax ifhimni, jekk jiena aċċettajt li jiena mort tal-intervju għal pożizzjoni tal-gvern, għal pożizzjoni pubblika, bħala uffiċjal pubbliku, li hemmhekk qed nitkellmu fuq grad ekwivalenti ta' maġistrat. Semmenna min. Il-poplu għandu jkun jaf min kienu daw. Mhux dawk li forsi m'għaddewx. Dawk li, pereżempju, jiena kelli ċirkustanza fej għamilt l-intervju. Kont selected, imma ma nafx x'ġejt jekk ġejt x'laqxar jew itna. Meta tikwiri għadi, ħadd ma jtik sodisfazzjon. U kien hemm ħafna riżenji, jiġifieri inti ma tkunx taf isma' ma jiena wasalt, imma jiena hekk, imma jiena hekk, u tibqa' flama. Allura jkun hemm dik il jisu l-imma. Mhux neċessarjament li hemm xi ħaġa nefasta. Bdiet. Dik xin għandu xewqa kbira li la jirġaw jagħmlu, sa mhux aħkul li naħamlu, jirġaw jistampaw il-dizzjonarju Malti, nefasta tkun parti minn dak id-dizzjonarju. Nirringrazzjak. Issa, jiena kif kont ngħidlek, jiena għamilt stans bħala EPC member bej 2010 u 2014. U sfortunatament u għalhekk ngħidlek li il-proċess hemmhekk jista' jitjieb. U huwa proċess edukattiv anke għal politiku. Huwa li isma' jiena mhux dejjem. Jiġifieri meta tieħu deċiżjonijiet fuq applikazzjonijiet partikolari, inti m'għandekx għalfej jkollok il-pressjoni daqshekk fuqek mill-politika intaxix. Għax inti hemm il-policies? Min ħaqqu ħaqqu u min ma ħaqqux. Issa bħala fuq level ta' policy, kif aħna, kif tara il-policies u ma tajbin fihom infushom? Ħanajdlek. Għalfej għandek bżonn nies trejnjati, għandek bżonn nies trejnjati għax il-policy l-ippjanar mhux daw l-istrutturi li qed nitkellmu, dawk huma parti mill-ippjanar. Imma l-ippjanar huwa dak li jfassal il-policy. Mela. Namlu l-istudji, naraw x'hemm u m'hemmx il-bżonn tal-pajjiż, il-politiku għandu l-input tiegħu, nirranġaw fejn nistgħu nirranġaw, naraw u ngħidu isma' hemm il-policy. Ejja, jiġifieri fi żmien kien hemm kritika li l-policy kienet preskrittiva ħafna. Allura il-pjan ma jdumx fis-seħħ għax jekk jinbidlu ċertu affarijiet, jisek il-policy titlef is-sens tagħha. Imma ġeneralment il-prinċipju huwa dejjem tajjeb.
U inti għandek the letter il-physical wording tal-policy u l-spiritu tal-policy. Inti bdil policy xirrit twassal. Ġveri jina għamil bidnaf m-policy biex ma jkunemx meta jisir svilup ma jkunx hemm impatt ta' traffiku. Mela dik kien hemm fin-1990 meta sar l-structure plan kien hemm policy TRA 4 l-structure plan ġie adottat mbagħad fin-1992. Kien hemm dil policy li tgħidlek jekk inti m'għandekx ma tipprovdix parking għall-iżvilupp tiegħek inti ma tagħmilx l-iżvilupp jew intuk refusal. Jew inkella minn flok erba' solari. Għamelt lieta, għax inti provdejt tliet garaxxijiet, qed nipprova nagħmilha sempliċi biex dak li jkun jifhimni. Mela jien għandi erba' flets u provdejt tliet garaxxijiet. U l-awtorità tgħidlek isma' sorry, ma nistax inti, għax inti għandek spazju. Għandek wieħed nieqes. U konna nikkontrollaw l-impatt ta' traffiku. Tgħid li ma nies mhux żewġ karozzi għandhom full household. Again, dik id-data kienet tindika li l-ownership huwa 1.7 per household. Jiġifieri aħna konna ġa nafu li 0.7 m'aħniex qed nikkejterjaw għalih. Jiġifieri il-policy f'dan il-każ kienet diġà difettuża. Eħe, imma kien hemm argument akademiku li jgħidlek jekk inti tipprovdi il-parking kollu, dak li jgħidulu l-maximum minimum parking standards. Jekk inti tipprovdi il-parking kollu, inti lin-nies qed tgħidilhom ixtru l-karozzi u użawu. Mela l-argument akademiku li. Da min għamlu l-argument akademiku? Muscat Motors? Le. Il-punt akademiku kien worldwide, ġifiri il-movement inti tipprovdix debħal ma ngħidu għat-toroq. Tagħmilx iżjed toroq għall-karozzi għax qed tistieden iżjed karozzi. Jixtru iżjed karozzi. Imbagħad x'għamilna? Imbagħad għamilna. Għandek ukoll il-bankini, fis-sens li jekk jiena għamilt tliet appartamenti u suppost 1.7 cars per apartment, per household. Per household 1.7 jew? Per household. On average hekk. On average, eh. Mela jiena suppost għandi minn naf jemm jiġu tliet karozzi, erba' karozzi u nofs, mela għandi tliet garaxxijiet, il-karozza u nofs l-oħra, l-karozza jew żewġ karozzi, takhom marru barra li fitrija. Ekku. Jiġifieri m'għandix daqs il-problema. Alright, xorta sure, nista'. Imma. Ma dik kien hemm policies oħra, inti aħna x'inhu l-ikbar żball li nagħmlu fil-proċess tagħna. Li meta jiena rrid niġġustifika żvilupp tiegħek partikolari tiegħek. Nikkwota policy waħda minn xi 500 oħra li qed jgħidu l-kontra. U tidmur l-una għal daw il-ħtiġijiet konfliġenti u l-għanijiet konfliġenti. Sewa, ġiri ma nagħtix każ il-bqija u ngħid imma di. U imsieken, għax jiena xi kultant imsieken ngħidilhom. Min ma jkollux idea ta' daw l-affarijiet, jispiċċa fuq il-board dawk il-political appointees, ne? Vera ta' miskin. Miskin. Imma minu wise qed juża daw l-affarijiet biex loħolq preċedent. Issa tgħid li maħna il-preċedent naħdmu bih. Le. Ma naħdmux bih il-preċedent? Għani kwalifika. Il-liġi tgħidlek inti trid tieħu wkoll apparti l-policies, etc. Material considerations, ġifieri jekk inti jien naf hemm triq kollha takeaways u fadal wieħed m'għamilx takeaway, inti ma tgħidlux imma di residential area da, ma sirx tagħmel takeaway. Għax inti tieħu konjizzjoni ta' dak li hemm ukoll, ġifieri inti tgħid isma' da. Di triq takeaways issar ma tipo aħja il-molla once li ġebbitta u ma tistax terġa' lura mbagħad. Għalhekk aħna m'għandniex il-lussu nisperimentaw. Imma x'ġara bit-TRA4? It-TRA4 f'daqgħa waħda għadna di qed tikkonstrinġina ta' ħafna, di għambidlu. It-TRA4 hija il-policy tal-parking. Il-policy tal-parking. U mbagħad għadna isma' jekk ma jkollokx biżejjed parking, ħallas għalih. Ħallas għalih. Immur ġo font li xi darba nagħmlulek public parking space. U inti minn flok tħallija fit-triq. Mur poġġija f'dal parking. Naf, per eżempju, għaw sites li huma designated għal commuter parking payment scheme. Hemm sites li huma hekk ġifieri.
imma għalfejt tamilek dead boat has sailed għaxix għaxċertu min daw il-sajt użajni jom għal-affarijiet oħra diġa, għarret u preġudikajna dak li nerġa najdlek u sustainable development u li kollox għax aħna għanna dil-marda per għandim mistoqsija għaxinti għattajt li fda uħda TRA 4 TRA 4 għabadna deċidejna isma min flok li ma tukx permess ħatħallasna ġaħġa min id-deċidija dik u dik hija tibdil fil-liġi, tibdil fil-policy fil-policy imma tru ġifri di dil-proposta tmur il-planning board li daw ma daw il-council taw fuq executive council ma dat netkelmu Jedi council ġifri fil-90s da li jett netkelmu u jajdu jwara di ħanamlu revizjoni taħħa un-bat kunem ministeri l-approval etc. ġifri tal-parking in-albet fil-90s mekki jaha 95 So, u forsi kien hemm ċertu zoni fej daħlet bla dubju speċa ma fin 95 speċa u dil-policy safejna fien ekkada le issa mbagħad irfinajna fuq jiġifieri qabel kellna per eżempju ċentru ta' Birgir Kara San Ġiljan ta' Sliema u mbagħad għadna allura l-oħrajn imsikel le jiġifieri di qabel kienet unika għal ċertu il-CPPS TRA4 kienet għal kulħadd Sewa. Umbat għadna ħjari u jħasra l-mosta per eżempju konna parking u għamni għal-mosta bir-kara u kienem merja zuħra li għadhom jeżistu għadhom fil-local plans għadhom jeżistu dawli ma fimx xamilna ġviri ħallejna li jisir svilup minnar ma jkollok minnar mandek zon imma minn flok tħallas u ċertu njez għadhom sissa jajdu ħallast il-multa tal-parking, li mu multa xej. L-argument kien, fi żmien kien id-disamija Maltin. L-argument kien, kemm jiswik biex tagħmel parking space, inti kieku jkollok taqbad area u tagħmel public parking kollu. Dak l-ispazju, kemm jiswa. U ħarġet il-figura ta' disamija. Sa xi 5,000 fuq hija. U scaling skont ma jkollu. Imma il-prinċipju nqalet minn. Isma jenet namel xaħġa biex id-density u l-impatt nikkontrollaħ. Għal, jek inti b'saħħtek, ħallas u tieħu. Pay to play, spiex ta'. Sewa, minnar ma daw il-flus marru ġofond biex jisir parking. Daw il-flus marru, oriġinarment marru ġofond biex xi darba jisir il-parking. Sewa. U inti kellek, per eżempju, areas fej kellek ħafna svilup, l-ammonti kienu kbar. Imma sajts ma kellekx. Mbagħad kellek lokalitajiet oħra fej kellek is-sajts ma ġbarġ biżejjed biex tagħmilha. U kien hemm anke inċentivi għal privat biex jagħmilha u jkollu concessions, per eżempju jekk ministeri żball. Waħda minnhom kienet li jkollok solar extra jekk inti tagħmlu l-parking, il-public parking tagħmlu inti di bona volontà tiegħek. U tħadmu inti bħala intrapriża privata. Eżatt. Per eżempju, San Ġiljan kien hemm lukandi li qalu iwa aħna l-parking tagħna ħanoffru X amount. Għall-pubbliku. Għall-pubbliku da u għadhom sal-ġurnata tal-lum. Mbagħad irfinajna għamilna l-Urban Improvement Fund li kienet a wider cast net, jiġifieri kienet tinkludi ħafna iżjed areas. U bqajna b'dan il-prinċipju, inti ma tipprovdix u ħallas. U issa hija sistema ubikwita. Fejn il-fond il-flus biġbura jmorru għal kunsill lokali u kunsill lokali b'dak il fond jgħid isma' jiena ħanamel għan improvja l-pavimentar, għanamel. Eġi l-idea tal-parking abbondunajnija u issa. Jisna għadna m'għandniex sajt issa u m'għadhomx disamija biex tibnija. Ġifieri di storja ta' bdejna bi pjan ma' komplejna xi sejħ. Għax aħna nibdew tajjeb, nibdew b'dak l-entużjażmu kbir, bħal CVA bħal kollox. Umbat nibdew naqru minna u ikun hemm il-griżma tat-tifel u nistiden il-Ministru jew il-Ġwanni u Martin u tafx ġrali
U la da najdu, mela diħi, inneħuwa. U nibdew, xaħġa li bditt tajba, nisbitċaw. Bditt ideja tajba, għal-kem, dak iż-żmien, meta ħarġa din il-, meta sar dan, meta liptu, meta għalib mill-ideja ta' isman t-tiprof di parking biex ikollok ċertu ammont ta' oli, libnal isman t-tħallas jek ma t-tistax t-tiprof di parking. Jekk saret fin-90s il-popolazzjoni kienet ħafna inqas minn li għallum, jiġifieri l-impatt tal-karozzi fuq it-toroq tagħna kienet. M'għandniex għalfej immurru ħafna l bot. Biżejjed ngħidlek li pereżempju il-road layout ta' Paċeville huwa identiku għal dak li kien fin-1963-67. Ma nbidilx. U d-densità ara kemm splodiet, ġviri Paċeville kien maħluq għas-servizz Ingliżi jew biex jisom holiday homes hemm. Kien pjuttost rurali hemm l-istampi li rajt. U veri, veri low-key. Mbagħad l-entertainment, mbagħad aħna niżviluppaw kull pulzier ma nċedu xejn u niżviluppaw eżatt matriq ħalli jekk pereżempju Regional Road għamlet żmien. On either side kien hemm 6 meter buffer. Ħalli jekk inti peress li aħna nippjanaw fit-tul. Jekk inti ikollok bżonn twessa triq, jew forsi tagħmel cycling lane, jew forsi tagħmel bus lane, inti għandek dawk is 6 meter buffer biex tilabbihom. L-istess għal-domoru, l-istess. Mur ara San Ġiljan illum. Mibni eżatt mat-tarf ta' triq. Jiġifieri inti biex tagħmel xi ħaġa titress propja proprjetà tan-nies. U tagħti kumpens enormi. Għax fej qabel forsi kont tagħti kumpens ta' żewġ solari, issa għandek seba. Plus li l-interessi li huma ħafna ikbar, jiġifieri llum il-ġurnata, it's very difficult. U ħafna speċa postijiet fej nistgħu nfallu fej qed nfallu. Għasna fin fejħan għabad naqbad, għaxet t-semmi spieċna li jħe fejħem, għala fejħem il-flus, ħajkunem budu interessi daqse gbar, ħajkunem il-rejba. Pero għat nitkellmu u kun fuq nis li għedin appuntat fil-bord li għasum għamħarġa l-għur għem level ta' amatorializmu u kun. Ma dawnu ma nis li. Għaxa minn fejħat għabad, fejħ edin. Imma jek għandhom għamor propi. Iġveri dawn ma jizistux f'Malta bista, daw istrutturi, anka per eżempju l-Ingilterra jizistu. U l-Ingilterra kważi. Ma l-Ingilterra jeżistu bordijiet fejn in-nies huma maħtura. Fis-sens, apart jiena rajt uħud minn dawk l-ismijiet, u hemm minnhom li huma periti, għandhom id-dottorat. Mhumiex tfal. Allura nassum li dawn huma da jkun ix-xogħol full time tagħhom. No. Ħlif il-planning commission. Ma jgħatla l-barra ta' kif jistajkun? Kif jistajkun? Le, ma kif jistajkun li inti f'pajjiż da' zebbuġa fej għandek dan il-nuqqas straordinarju, dil-skarseta straordinarja tal-art, in-nies li jeddettaw l-art kif ħanużawa għasuma fucking full-time? Ħafna minnhom mhumiex full-time. Ġaw. Kelle ħafna minnhom mhumiex full-time. Huma li jirrepreżentaw interessi diversi. Ġifieri inti kif jista' jkollok rappreżentant tal-NGO li jkun full-time fuq da. Mhux għax m'għandek bżonn. Mhux għax m'għandek bżonn, imma l-pajjiż u li hu. Ma mbagħad dawn in-nies għandhom nies tekniċi li qed ituhom is-support. Mela. Għax intu mbagħad tisma' l-environmental officer. Mela inti l-case officer. Appuntu, inti il-case officer, id-direttorat, għax aħna għen, l-autorità hija ħafna ikbar mid-development control, imma n-nies jaraw development control. Mela tidħol l-applikazzjoni, tgħaddi mill-proċess, jintalbu l-istudji, jsiru konsultazzjoni ma' entitajiet diversi, kulħadd bl-expertise tiegħu, jekk hux ambjent immorru l-era, jekk hux sovrintendenza tal-wirt kulturali, etc. Il-case officer jiġbor dak kollu, jiġbor il-kummenti tan-nies fil-perjodu li jkun hemm il-konsultazzjoni, jiġbor dak kollu u jagħmel rapport, il-case officer's report. Il-case officer's report jiġi endorsed insomma mill-manager, bla bla bla, u jmur fuq l-aġenda għall-board. Għall-planning commission jew il-planning board. Issa.
dak ikollu l-informazzjoni suppost kollha biex il-membri dawk li huma part-time u dawk li huma full-time jixtarru l-affarijiet u jgħidu isma. Fl-opinjoni tiegħi dil-parti għandha raġun u dil-parti għandha m'għandix daqshekk jew u kollha jivvutaw biex skont ġifieri il-chair person jgħid mela aħna lesti smajna d-diskussjoni jkun hemm l-objectors, jkun hemm NGOs, jkun hemm l-applikant u r-reprezentanti tiegħu. Jgħid isma' aħna smajna d-diskussjoni xtarrajna l-informazzjoni li għandna qudiemna u lesti għal vot. U daw fuq il-koxjenza tagħhom approved, refused. U jivvutaw. U jivvutaw. Sambat jek inti kollok problema b'xi kondizjoni u jiġi rifjutat, inti għandek dritt tal-appell u jimxi jekk il-proċess. Fundamentalment dak huwa il-development control li għall-pjanar ta' Malta huwa riżultat ma mhuwiex il-fundamentali li rridu nħarsu leh. Mela. Tajjeb li tajt li jekk, x'inhu l-fundamentali allora li rridu nħarsu leh? Minn fejn għandna naqblu? Mela, aħna għandna bżonn. Kif għadna kemm tul il-konverzazzjoni kollha. Nistudjaw x'għandna u m'għandniex. U ma jkollniex. Isir stock take. Isir stock take. Mela aħna għandna qed ikollna żied tfal, dik vera sempliċi. Qed ikollna żied tfal le. Mela, kif tispjega? Il-birth rate naqset. Tul-iżmien, fimni, sa innaf, il-ħamsinijiet, konta dik tisma, jiena ħuti edin 13. Ma naħsibx li għaw, ħafna li għandhom. Birth rate per woman 1.1. 2019. Ġifieri jekk tara trend, inti mis-60s law baqgħet niżla. Yes. Issa stuka. Issa stuka. Okay, sewa. Issa, mela aħna f'pajjiż normali, f'pajjiż normali fej insa anzi kważi l-pajjiż normali. Il-market rules xi jgħidulek? Supply and demand. Mela. Issa, l-ippjanar naħseb meta kien hawn Mary Brigulio Mara Brillanti li għamlet żmien ukoll taħdem l-awtorità. Għaltlek isma'. Il-gvern, l-intervent tal-gvern, għandu jidħol għax is-suq waħdu mhux kapaċi jikkontrolla ċertu affarijiet. Għalx il-human greed tipprevali ħafna mid-drabi, ġifieri meta inti tara flus kbar u li jħorri xejjer il-handbag u karozzi lussużi u tajt issa jiena. Maħaqniex hekk bħal da. Issa, meta inti għandek birth rate li niżla daqshekk swiftly u għandek aging population u għandek dar ħafna affarijiet. Tista' tispjegali aħna għalfej qed nibnu daw l-appartamenti kollha? Però hemm l-impatt tal-immigrazzjoni wkoll. Li wieħed tirrikonoxxi. Imma jekk jiena bħala pajjiż ma nkunx għaqli u l-ippjanar hawnhekk jidħol. Jekk jien għandi għalqa kbira, u nagħmilha kollha siġar taż-żebbuġ. Diġrat ġaħu Malta. Nagħmilha kollha siġar taż-żebbuġ, jew kollha siġar tal-pajna u znuber. U tiġi marda u tneħħihom toqtolhom li kollha. Jiena f'sekonda jekk bnejt monoculture, jiġifieri ħaġa bl-istess ħaġa, biss m'għandix varjetà, m'għandix ħarrub, m'għandix spiċċajt f'sena minnhom. M'għandix żebbuġ xejn u fl-għalqa tiegħi filli kelli ħafna siġar, kelli kważi fuq bosk. U l-għada spiċċajt b'xejn għax ħloqt monoculture. Darajnija fil-passat, pereżempju, meta kien hemm supermarkets li f'daqgħa waħda kulħadd jibni supermarkets u jimplodja. Kulħadd jibni l-petrol stations u jimplodja. Kulħadd jagħmel betting shops għandna daw l-irjieħa taħna ta' żvilupp li kulħadd jagħmel fuq l-istess ħaġa. U tara trend, pereżempju, naf mhilux kont l-Ingilterra. Ma tarax u popolazzjoni Londra miljuni. Ma tarax message parler f'kull kantuniera.
ma tarax fejju qodu l-Ingliż. Ma implodew xi ebxi ma stejgħu konkurrenza qalila. U għax nagħtu xogħol lill-GU Clinic. Anyway, fejju qodu n-nies, fejju qodu n-nies l-Ingilterra f'partit, ma tarax ħujienet tal-merċa. ħalli ma ngħidx il-kelma bl-Ingliż għax għaw ħanut li jismu hekk. Ħwiet ta' merċa bżonnijiet ta' kuljum f'kull 4 metri. Hemm il-town, il-town center. Hemm il-High Street u dawn l-affarijiet. Li inti kollok kollox, kważi kważi l-Ingilterra jekk taqbad High Street. Anywhere, kważi kważi tara l-ħwienet kollha l-istess f'High Street skolla tal-Ingilterra. Imma konċentrati hemmhekk. Jekk inti tmur Canary Wharf, il-high-rise buildings ikkonċentrati hemmhekk. Mhux fej aħna. Da kif jorbot mal-stock take allura? Għax inti meta tagħmel stock take u tajt isma' mela jiena bħala topografija ta' art, bħala il-business centers tiegħi fejn qegħdin. Mela inti naf għandek bħal raħal ġdid. Bħal Mosta, bħal Brigikara. Però Malta għandna tipo hawnhekk residential area, hawnhekk industrial area. Yes, mela m'għandniex jiġifieri qegħdin fuq ħadd minnu. Imma. Imma? Rajtu x'ġara ġifieri filli ċertu għoli, filli. Yes. U tibda tgħid imma dak x'ġara f'daqqa waħda. X'ġara f'daqqa waħda. Għax ix-tama' ġembu mhux bħalu. Le, ġifieri inti kieku jkollok il-proprjetà ta' faċċata. Ma tuċa għzaqek li uddiemek għandek 20 solar u inti le? Lejna għaddis. Iġifiri, issa, bħalma ġaranka, inti kellek okkazjoni u koll nissemmi, tal-NX2 li daħlet isa berqa. Jina seddikija bieċa insider trading tal- Yes, għandek. Sfortunatament, għandek dak l-element. Għandek element ta' insider trading kbir u huwa diffiċli kemm tippruvah. Ok, per eżempju, ġarajtek fuq digressjonina. L-istock take għaw Malta. Isir sar. Fil-passat kien isir ħafna żied, jiġifieri jiena niftakar meta kont apprentist, konna naħorġu darba kull 15 bil-traffic counters. U noddu, per eżempju, kemm karozzi għaddu minn ċertu toro, namlu dak l-eżerċizzju annually u naraw it-trends x'inhuma, ġifieri kemm żdiet it-traffiku, x'tip ta' traffiku, jekk hux heavy goods, jekk hux light, etc. U minn dak l-stock take, u per eżempju, iċ-ċensiment huwa parti minn dak l-stock take ukoll? Iċ-ċensiment jinforma dak l-stock take ukoll. Ġifieri fiż-żmien meta kienu qed jsiru revisions tal-structure plan fit-2000 kien jinforma ħafna dak għax saru topic papers jgħidulhom, ġifieri studjajna kull aspett tal-ħajja Maltija, jekk hux turizmu, jekk hux industrija, jekk hux kollox, u għadna isma għal 10 snin li ġejjin, għal 20 sena ġejjin, għal 30 sena ġejjin, qed naħsbu hekk. Issa ovvjament id-demografija kif semmejt inti tajjeb ħadd ma kienet jassumi li filli kellek pereżempju żieda ta' incoming ta' 9,000 nafet nivvinta. U f'daqqa waħda għandek 20,000 fis-sena. Ħadd ma kienet jassum. Kemm jitlu migranti Malta fis-sena, di vera interessanti. Migrant workers. Ħadd ma kienet jassumi, pereżempju, aħna kellna kellna policies li jikkontrollaw affarijiet sanitarji, etc. Ħadd ma kienet jikkontempla li ġoflet ikunu joqogħdu 5 familji, 16 ruħ, 10. Ġifieri dak kollu jorbot mal-ippjanar għalxiex, għax ir-residential areas huma ġifieri kwalità ta' dak li ngħidu la residential amenity li inti tieħu gost ikollok il-ġnien pubbliku, etc. Jekk inti timlija biżvilupp li daw daħlu f'ħinijiet differenti qed joħolqu problemi ma' ġirien oħra għax wieħed irid jistrieħu l-ieħor tilgħu nieżel bil-lift f'kulħin tal-ġurnata,
parties, etc. Emmek kaj kollok konflitti. Meta jkollok daw il-konflitti, anka within the same residential area, inti, in generali, l-environment ma jkunx tajjeb, mela xiġri proprjetà tinżel l-valur ta' proprjetà f'dik l-area, jkollok il-Maltin, per eżempju, jkollhom jitilqu. U qed narawha, u qed naraw, per eżempju, f'areas fej qed ikun hemm ħafna żjed barranin milli Maltin. Issa hemmhekk aħna u l-ippjanar ukoll jidħol, jekk jiena per eżempju ġibt ma nafx 60,000 min ċertu reliġjon. Tew m'għandhomx dritt ikollhom fej jitolbu. Hemmhekk fej jidħol l-ippjanar u fej jidħol daw l-istudji, għax aħna mela rridu nallokaw għal tempji jew postijiet ta' talb għal din il-komunità li qed tikber. Sanut li naj, daw, go back to your country. Aħna l-ippjanar huwa għodda wkoll biex inti tintegra dawn in-nies. Issa, fej inti daħħalt mingħajr l-ebda kontroll, inti m'għandekx integrazzjoni, għax daw baqgħu jitkellmu l-istess lingwa, m'għandhom l-ebda interess li jintegraw. Per eżempju, meta kont nistudja u naħdem l-Ingilterra, aħna f'ċertu lokalitajiet li nafu li per eżempju hemm ħafna ta' nisel partikolari, il-policies kollha nittranslate jagħhom f'dik il-lingwa. U anka tlieta erba lingwi differenti, għaxix. Għax jekk inti vera trid il-partiċipazzjoni ta' daw in-nies, inti tittamilhom l-aċċess, trid tihom l-aċċess. Jiġifieri jekk daw m'għandhomx internet, per eżempju, inti ma tgħidilhom, bat li email. Għax inti minn xed tkun demokratiku. Jekk inti daw taf li ma jafux bl-Ingliż, inutli li tagħmilhom il-policy bl-Ingliż jew bil-Malti. Ġveri, inti mbagħad jiddependi mill-livell ta' demokrazija u sussidjarjetà li tixtieq. Jekk qed titex biex tinstalla air condition fid-dar jew l-istabbilimenti kellem lil-ħadd air lill-kutriko. Air conditions bl-aqwa effiċenza b'ħames snin garanzija, wifi control, għandhom ukoll sistema ta' triple action filters biex l-arja tkun nadifa għalik u għal ta' madwarek. Mela ħanelek, ħanabdu naqra l-istorja tal-ippjanar modern Malti, però qabel ma nkomplu nfakkarkom li t-taħdida ġuba lilkom il-ħabib tagħna ta' Derek Mead sinsellu għalihom. Stretta, grazzi għal Maple, grazzi l-Garmin Kutriko, ningrazzja wkoll PM Hobby tal-Għajnuna, L-Cabs, l-Olympus u l-Credit Info. Mela, kellek parti fl-istorja spiex ta' fin-naxxenza tagħha kellek il-Ministru li jiddetta jekk tuħux permess jogħle. Umbat u kellux dal-PAPB. Umbat minn hemmhekk ħarġet il-Planning Authority li kienet jisimha l-Planning Authority jew kienet il-MEPA. No, Planning Authority. Kien jisimha l-Planning Authority. Alright. U l-Planning Authority faslet dal li qed ngħidulu structure plan. Issa l-structure plan. L-structure plan kien ġa miktub mill-Planning Services dak iż-żmien. Sewa. Għax inti tinsiex li Planning Services Division, ok. Inti tinsiex li meta imbidlet l-amministrazzjoni fl-87 kien hemm eżerċizzju biex dak li l-ministru jħuħsib kollox tispiċċa. Sewa. U mxejna għal proċess iżjed demokratiku. Fejn hemm il-konsultazzjoni, etc. Li huwa l-Planning Authority. Sewa. Allora flimsana ġrad dik, il-Planning Authority meta twaqfet. 92. Marat, jiġri mela morna mill-Ministru jiddeċidi għal Planning Authority u. Xorta taħt il-kappa tal-Ministru. Xorta taħt il-kappa tal-Ministru. Ma il-Ministru m'għandux dik l-autonomija li jiddeċidi għaj ta' wek irid nagħmel jien. Ok, marat. U dawn kienu qed jiġu u l-Planning Division. Ija parti mill-Ministeru tal-Ippjanar? Tal-Public Works, jek nisser. Tal-Public Works. Kienu dak iż-żmien. Sewa. U l-Planning Division faslu l-ewwel draft ta'. Kienem diversi konsulenti Ingliżi dak iż-żmien, etc. Sewa. U Colin Buchanan and Partners. Li ħarġu b'dan il-structure plan. Li kien ibbażat fuq l-informazzjoni kollha li ġabru
minn entitajiet, minn rodejta li marruma. Sewa. U dan kien għall-istrateġija ta' kif għandna niżviluppaw il-pajjiż li sadak iż-żmien ma kienx żviluppat ħafna. Kien hemm. U kien hemm nuqqasijiet, u kien hemm ġifieri kien hemm allegazzjonijiet anke naħseb jekk Minister żball l-unika ministru li qatt tella l-qorti fuq korruzzjoni. Min kien? Loris Sant jekk Minister żball. U għax met inti tagħmel ħafna saħħa. Loris Sant meta miet imma'. Loris Sant meta miet. 90s miet? Sibtu miet ftit wara li fin 95. Alright. Sewa. Iġifieri, met inti tikkonċentra il-poter ftit nies. Inevitabilment jkollok dawn nuqqasijiet. Mhux hekk. Issa inti bħal kollox fl-interess ta' trasparenza inti trid tagħmel il-proċess kemm jista' jkun traceable u fil-fatt ma niddejqax ngħid xejn li fost l-awtoritajiet naħseb kollha l-awtorità hija very very open, jiġifieri inti tista' tmur u tiċċekkja x'permess kien hemm, x'intqal, case officers report, għandek l-okkażjoni li inti titfar il-kummenti tiegħek, l-oġġezzjonijiet, etc. Jiġifieri bħala proċess huwa trasparenti, imma ħan nkomplu naqra fuq il-istwar. Issa mbagħad inti jiddependi jekk jiena nagħti x'kasek huwa mod. Jekk jiena I just tick the boxes huwa mod ieħor. Imma l-proċess huwa trasparenti. U x'isir do we nagħtu każ jew we tick the boxes jew mix of both? Ma tistax tiġġeneralizzaw, ċertu affarijiet tibda tajt hawnhekk l-affarijiet setgħu jkunu ħafna aħjar u run of the mill. Inti li tisma' fuq il-gazzetta huma minoranza żgħira tal-proċess kollu, da bħal kollox, da jekk inti għandek 440 ruħ. Mhux kollha verġni. Imma inti hemm proċessi li inti you counter. Daw l 440 ruħ għan-nies li jaħdmu fil-bijiet. L-Eurobarometer għamlu dan l-istħarriġ biex jistaqsew il-Maltin insomma min jaħsbu li huma l-iktar nies korrotti jew xi ħaġa insomma mbagħad tagħlaw waħda l-istħarriġ. L-iktar ovvjament ġew il-politiċi. Imma t-tieni 54% tal-poplu Malti jaħseb li l-modus operandi tal-PA biex inti takkwista permess huwa bit-tixim. Jiġifieri ġu t-tieni l-aktar grupp li huwa perċeput bħala korrott f'Malta. Iva, sfortunatament huwa l-każ. Imma huwa mit jew hija perċezzjoni għax inti ħedem medrib. Lek irid inkun ma nkunx onest jekk ngħidlek li nerġu' ngħidlek u diġà tira. Fejn ikun hemm il-flus u flus kbar. U hemm il-bniedem. Hemm żgur. Hemm anke l-Vatikan. Ġifieri hemm bil-fors kważi it goes without saying. Għaliex? Għax jekk jiena inti pereżempju u daw affarijiet li sfortunatament ġraw tgħid li ma għandek provi. Nifhimni jiena jekk inkun paga jiena u inti l-istess grad. U għandna l-istess paga. U inti f'daqqa waħda tgħid li jiena ħa noħroġ karozza ta' 200,000. Vera? Jina, sa' kebba mittitlek xil-familja kolla uħallitek werrit uniku. Ma naħsibx li. Fattibli. Jina, issa jina t-namel eżempju forse redikolu biex dak li kun jifim. Ma u eżempju redikolu, u eżempju fatwali, u jgħas esperienza li ġarrab. U jgħa, efemni, jekk jiena bniedem imur fuq persona u jgħidlu isma, jina x'nista' niżviluppaw. Dik mish tajba. Jew kollok applikazzjoni li la snin. U ma li tibdel l-idej 50 xhur joħroġ permess. Ma jfimni, jew ħafna kombinazzjonijiet.
Ġifieri jekk jiena inti ġenwinament ġejt, u at least ma sinjuh, għax jiena ma nifhimx. Jiena uffiċjal pubbliku, sewwa. U tgħid li isma' din l-art x'toħroġ jiena noħroġ il-local plan. Illek hawnhekk hija hawnhekk designated għall-industrija, hawnhekk designated għall-residential, hawnhekk designated. Imma jekk ngħidlek, dik laqqas għal ħnieżer mi tajba hi. U mbagħad immur u ngħid il-wieħed ngħidlu isma' ġi wieħed. Ara tinnegozjax dik l-art. U jiena forsi nieħu sensarija, forsi jien naf jekk flett is-soltu jinbih 100 nieħdu 50. Ifridaw, irridu nkunu altru naiv. Issa tgħid li ipprovadi. Hija ħafna diffiċli, imma. Ma minn dawn is-sejra ħafna. Ma minn dawn is-sejra. U l-problema, il-problema hi li l-proċess biex ikun demokratiku. Jiena, per eżempju, għanamil pjan, mela jiena studjajt l-affarijiet, għamilt l-analizi għaj, u għan uħroġ bil-pjan. Il-pjan jiena ma namlux wahdi u nipublikax, ikunem il-bordijiet li għajdu isma, ġveridat inti tmur il-planning board, l-executive council, u għajdu isma, aħna xtarrajna daw, fl-opinjoni tagħna dit imbidel, dit imbidel. Ikunem min għandu aċċess għal ċertu informazzjoni, u għajdlek isma ġon, qed jiddiskutu. Di, ara forsi. Li hemm dak il-potenzjal żgur. Ma dak il-potenzjal jeżisti dejjem, speċi jekk aħna qed niddiskutu l-argument l-next two, dejjem hemm il-potenzjal li jiena ħammur ngħid il-kuġin tiegħi isma' ara ma nimmarkaw xerba biċċiet art għax daw flok għandna tliet solari se nistgħu nibnu ħamsa ta'. Imma jekk inti ma kontx taf bl-next two waqt il-public consultation, eccetera, eccetera, eccetera. Għin għandi vantaċ li għak najdu. Muxek li, zaħt, dejjem dak il-potenzjal. Issa kemm inti tkun marbut bidnaf bis-segretezza. Issa, għalhekk il-warranting u għalhekk l-affarijiet, ħalli inti tkun marbut ma ċertu etika. Jiena ma nistax, per eżempju, għaw każijiet u sfortuna kbira di. Għax di, jinerġu najdlek, jiena l-autorità għalija, it's a very, very good authority u ħafna l-istra grande maġġoranza ta' n-nies huma nies onesti, nies tal-affari tagħhom, nies li jmorru xogħol u m'għandhomx daw il-ħafna. Ma r-riżultati tal-awtorità tal-ippjanar, kif tqishom, kif tarhom, ekkollok ta' tirrendi kont? In ġenerali, l-affarijiet jimxu tajjeb. Mhux jimxu, fil-sens ta' l-outcomes meta toħroġ barra fit-triq inti. U tara jiena għalija, per eżempju, l-Annex 2 kien ħaġa li kisret il-landscape Malti. Imma l-Annex 2 huwa parti minn dokument id-DC 15 li id-DC 15 għandu żewġ chapters li għajdulek dak li hemm barra tagħmlux. Issa, il-training u l-integrità, etc. Ma għalfejjem l-Annex 2, għalfejjem, jekk għandek il-fijat għal-dokument li għetja l-Annex 2. Għax l-Annex 2 kien iż-żiemel ta' Trojja, fis-sens. Għaw ħafna jgħidu, għax il-local plans ħsiena u għax il-rationalization. Dik mis-saqat ma saret il-rationalization. Meta jsiru daw l-affarijiet, ir-rationalization, niftakar politiċi ta' dak iż-żmien kienu jgħidu isma, hemm bżonn ninsewu ħafna inġustizzji li saru fil-passat. Allura ninkludu daw l-areas, inti tinsiex li qabel il-Planning Authority, il-Ministru jew erba' minn nies, ġifieri daw ġraw daw mitu n-nies ta' Lino Kawki jekk Minister Iżball. Li eb u sabuħ għatta biċċiet ġobir. Daw ġraw, u daw fuq art kienet, ġifiri il-main consideration, ekku maħsub li fuq artijiet. Jekk jiena kont nieħu biċċiet art u f'daqqa waħda jsiru fabrikabli daw. Wan jiena illum il-ġurnata għadhom il-frott ta' dak iż-żmien għaw familji kbar potenti li għadhom jihdu l-użufrutt tagħhom daw. Veri, inti, immaġina inti m'għandek xej, niġi jinfuqek. U ngħidlek ara, inti innannu innaf għandek tom nart.
kontu tagħmel il-karrotti fija. Għandi jilek plots. U inti toħroġ għaxar plots. Mhix xejn. Inti you're set for life. U jekk inti tkun bil-aqal, u liedek set for life, u ġifieri il-komplement tal-popolazzjoni għax għandna xi kultant ngħidu ejwa. Ma naħseb dik fil-fatt dak huwa parti mill- parti mir-raġuni li n-nisi protestaw fuq rationalization huwa sforz dali għattajt inti li jiddaħlu ċertu għartijiet li mux neċessarment kellhom jiddaħlu minħabba li sar emmejjen uqdu attenti jekk vera sar jekk il-proċess vera sar biex ineħħu l-inġustizzji sakemm sar dak il-proċess u sakemm ġi publikat nies li kienu jafu li qed isir dak il-proċess ġifieri immaġina fin-1987 meta saru temporary provision schemes u saru limiti tal-iżvilupp qabel l-structure plan meta nbidlet l-amministrazzjoni dak iż-żmien jekk ministeri żgħar Ministru Falzon kien għamel il-limiti tal-iżvilupp saw tista' tiżviluppanti u daw l-artijiet li kont tmur tixtri bixej ftit minnhom inqataw barra. Imma kien hemm min ġenwinament xtara minnhom daw, jiġifieri jisma' li jisma' hemmhekk qasmuh plots. U jmur ikun jiżewweġ jew hekk dak iż-żmien mill-plots. Għal dak iż-żmien kienu ħafna flus. Imma 600, 700 jinna f'affarijiet. Maltin dejjem nitkellmu. U kont u xtrajt anti di, ġenwinament, jiġifieri dak iż-żmien kienu flus. U jiġi l-Ministru jgħidlek isma'. Inti nqbad barra. Għax inti titqis li mhux inti mhux inti l-prob mhux inti li ħawwat imma minn bieħlek. Ġifieri qabel mhux bħalissa li jkollok speċi tmur anti mela tmur tara plot din fil-proprjetà. Tmur tara plot jgħidlek hawnhekk isma' tista' tagħmilha lukanda. Tajlu, għanet il-perit, il-perit ċekja mal-mepa, għamal mal-planning authority, ftaħlek il-mappa, insomma, jellek jieta għek vera s-samjow ma t-istax. Dak iż-żmien ma kienx hemm. Jidħol il-bank u l-bank jiselfek jekk inti jkollok il-permess, jekk inti jkollok il-binja kif suppoż, dak iż-żmien ma kienx jeżistu hekk. Imma inti qabel ma titfa' konvenju. Bżgur li ħatmur ta' raspeċ ta' u għapart il-konvenju tamlu subject to permit. Għakontu, dak iż-żmien naqas, iġveri aħna konna meta kont fil-bordin, kienu jiġu nies, bidmuħ fajnejhom u titlobhom pjanta tal-meta xtraw u ma jkollhomx. Iġveri jiena niftakar iċ-chairman dak iż-żmien kien jgħidulhom imminti sinjura. Biex tixtri kitla d-dur Malta biex itik il-garanzija u tara kemm għandha garanzija u d-duran dak u d-durant liħu. U tixtru l-propjeta li hija l-ikbar investiment normalment ta' ħajja ta' bniedem normali. U laqqas pjanta ġifieri daw kienu jinbijaw, laqqas permess m'għandhom, ġifieri daw minn għalih xtara. Għaw postijiet, ġifieri għaw toroq sħaħ bl-istess pjanta. Kemm kienet prevalenti dil-problema x'sistema vera problema. Mela, kienet problema kbira. Jiġifieri kien hemm mijiet ta' plots maqtuwajn barra. U fir-rationalization dak li kellu jissewwa. Appunt. Ta' daw in-nies li. Li ġenwinament kienu xtraw. Issa li ġara kien li ħafna minn daw il-parcels. Ma kon qed nispexxan unqas nuqqas tagħhom ukoll, jiġifieri. Wa nuqqas, le. From the outset, iġġi jekk xtara barra tgħid aħjar għalih. Missu ma qbaċċu. Allo isma, em wieħed hemm plot ara titħollux. U bir-reba estra, iva mu. Issa mhux necessarjament rejba, ġifieri jista' jkun inti trid tibni għandna terrest house għall-familja. Iva. Mura tiċċekkja għandna. Iva, ma imma imminti bniedem jista' lilek iħajrek għax itik xi ħaġa jgħidlek isma, hemmhekk 700 ma tiegħi erba'. U inti ta' erba ħjar, pop, iġveri minajr ma tixtar xej. Issa, dak iż-żmien 400 xorta kienu flus. Issa, mbaġġara li, kellek postijiet. Fej, inti tajt qalbek għat tissa memx ta' għamil nannuji kien zbalja, emdik, s-saħalli, għaw laqafna minnu laqas jafu fej edin, iġveri jina mort f-kazijiet, laqas posti ma kien fadal ta' fej kienu t-terġa ta' għamil l-inservej miġdijt. U jiġi bniedem fuqek jgħidlek isma' di minti tajt qalbek minna, di miha toħroġ qatt. Jiena ħa nażra l-fuq. U jkun jaf li di parti minn rationalization.
Mela dik li bdiet bħala ejja nsewu l-inġustizzja ma' ġun. Issa ma baqgħetx nsewu l-inġustizzja ma' ġun, issa ġiet. Li ġun xtara, anzi, ġi wieħed xtara minn fuq ġun biex xej. U dak li ġi, issa għandu legacy ta' art kbira li jista' jiddisponi minna kif irid. Ġiet fabrikabbli l-għada u li ħor miskien ma kienx jaf. U telaq l-asfur minn idu. Tajd li ma dak mhux ir-riskju tal-biznis u dak. Ma efimni. Mod qegħdin on 11 playing field. Ħadd ma jaf. U mod min jaf u min ma jafx u dawk li jafu għandhom vantaġġ kbir fuq dawk li ma jafux. Ċajt estija. Mart, ma. Irrationalization meta saret li msena? Rationalization jekk min isser żball. Ftit wara low six ma minx. 2006. Ġri. Em raġun li saret fl-istess minn tal-local plans. Għax kien hemm dak il- Kien hu waħda jinforma u l-oħra. Ejja ħa għax inti tinsiex li mill-87 sa 2006 il-limiti tal-iżvilupp ma kienux inbidlu. Mbagħad meta saret il-kelma rationalization, ekki, ejja ħalli nirrazzjonalizzaw. Ġifri fejn inti kellek pereżempju triq ma twassal għall-imkien. F'daqqa għadha għadna mela hija dik it-triq. Ħalli nużawha bħala il-limit inkompluha. U nagħlqu l-blokka. U min għandu pereżempju it-triq jista' jiżviluppa. Jiġifieri kienet a correction measure. Issa ovvjament hawn min jaqbel u min ma jaqbilx. Imma il-prinċipju kien tajjeb bħalma jgħidu l-Ingliżi the road to hell is paved with good intentions. Yeah. Allora, jekk il-prinċipju kien tajjeb. U fejn qed infallu, għax qed infallu, qed infallu ngħidlek John, naħseb ma rrispondejx forsi mistoqsija korretta jiena. Meta inti jkollok kuntrattur żviluppatur li jafu kulħadd u ma jagħmilx segret, jiġifieri dan ma jżomx low profile biex jgħidlek mhux jien. Imurlek u jgħid u Arnold meta kien mistidenaw jitkellem fuqha. Issa da jista' jkun l-iżjed raġel orrajt u minx għan idħol fuq u lax jagħmel u ma jagħmilx mhix biċċa tiegħi. Imma meta jmur bniedem li hawn min għandu ammirazzjoni leh. Jgħid istra dak fejn wasal, rajtu fejn wasal. U hawn min ma jistax għalih. Mżgur, għaw min jgħajt estradak, dak. Imma meta jmur lek u jgħajdlek jiena nat il-flus biex ninqeda, da ma miex segri, ġifiri da. Jien nat il-flus biex jinqeda, ġifiri jien kont nipretendi li forsi l-pulizija jgħidu l-isma, tibbi dak l-statement, xrit tajt eżat. Għax inti sarajt ħafna affarijiet u bjani, fis-sens li huwa statement astrus. Mejva, ma meta inti għandek ċertu clout jew ċertu jiena mhux jien min ħadd. Meta bniedem li għandu ħafna ġid jgħid statement bħal dak, għal popolin għal dak li miskin m'għandu xejn u bil-minimum wage u laqqas il-bank ma jselfu, għax bil-minimum wage inti il-bank ma jtikx biżejjed biex tixtri proprjetà, li l-kera f'nietu. Li qed jara li l-flett taħdej ommu hemm 10 joqogħdu u l-kera telat 2000 għax sit il-kera qed jieħu 200 fuq kull ras u jiġi 2000 mela l-Malti m'għandux ma jistax jikri b'2000. Meta jara da, titħol rabja, titħol dik l-ansjetà, titħol dik il-bitterness. L-imbagħad il-perċezzjoni anke jekk mhux vera, jew anke mhux neċessarjament hija gravi daqs kemm bniedem qed jaħseb. Immaġna. Dik tamplifika. Jiena jekk jiena għandi xi ngħid miegħek. Nistgħu naqblu li ma naqblux, jiġifieri nistgħu nkunu ngħidlek John. Imma jekk jiena lilek a priori iġa qed narak ikraħ, kull ħaġa li jgħatajdli li ma ddoqlix, jew kull ħaġa li jgħatajdli, għan ibda naħseb li inti għandek sekondi fini, li inti għandek. Xi ħaġa dejja. Jiena mhux tant your town, jiġifieri jien mhux tant your town speċi meta jekk meta jkun hawn daw it-tip ta' x'inhi ta' inġustizzji, eċetera. Fis-sens, jiena
U forsi din il-mentalità jew dil-latitudni ġibta x'naħdem kont ħdimt fil-proprjetà. Però nifhem li fid-dinja negozjat għandu tal-inqas żewġ partijiet. Issa jiena huwa spiex ta' dejjem ħajkun l-għan tiegħi bħala bniedem dement li m'iniex Mother Teresa jew San Francisco d'Assisi li nerbaħ kemm jista' jkun għalija. Issa. U ħafna drabi anka forsi għax ma nkunx imnebbaħ mill-iskola jew qatt ma ġejt dola, il-ġid komuni, probabbli ħan iġinet nejek minnu. Sewa, issa, fajn, dak il-bniedem jeżisti, dejjem jeżisti fl-istorja, speċa biex ma tnajdux xejn ġdid, il-bniedem rajb. Però fuq in-naħa l-oħra, għandu jkun hemm xi ħadd li bħal ma sqarrejt inti li għandu jħares il-ġid komuni. Sewa, u dak huwa rappreżentant tal-poplu, tal-istat, u ma daw il-bordijiet, u ma daw il-case officers, u ma daw il-nies tal-era, u ma daw. Jiena li l-inħaraq, mhux li l-iżviluppatur imur u jara kif se tgħaddi tiegħu. Li fuq in-naħa l-oħra tan-negozjat, m'hemmx nies jew ċoe, insibu nies li flokat jagħmlu xogħolhom u jaqdu idmir pubbliku, jaqdu idmir ta' fl-aħħar mill-aħħar min qed iħallsilhom il-paga mit-taxxi tagħna. Jaqdu d-miniet oħrajn. Allura għanti f'daq waħda għal-negozjati mandekx zewġ partijiet, għandek parti waħda. Tajdux negozjat, John, tajdux negozjat. Mela, l-izviluppatur, il-kontrattur, u minu, l-individu, jista japplika għal-kollox. Jina għatman ikkondanna l-ilda xivvinta li xdej il-knisja jamel torri ta' 30 solar, jina dak jamel li jrid. Jiena li rkundannaw li minkejja li hemm il-policies u hemm kodba fuq kodba fuq kodba fuq kodba li dak ma jistax isir, ma jistax isir. Inti suppost x'inti tidħol l-applikazzjoni tgħidlu uj, laqgħa san entertainja di non-starter. Non-starter. Mela, dak li jkun ma joqgħodx jaħli flus. Ma joqgħodx juża l-istudji bħala paraventu. Għax aħna rridu jisna nittimgħu lil kulħadd. Jekk huwa non-starter, huwa non-starter. Se post inti għandek professjonisti, li għajdu l-ekaw, uj, di ma tistax. Imma jekk inti għandek ħafna ħuttaba, u għajdu nkellmu l-dak, da, nkellmu l-ieħor, u nagħmlu hekk, u bil-WhatsApp messages, di oħra. Issa, jekk forsi inti tużax WhatsApp. Issa f'daqqa. Ija, għanna grupp tfaf link. Issa. Link għaw taħt, link għaw taħt, kħat jitħol ġewa. Issa f'daqqa waħda, il-WhatsApp għamil. A time limited message, ma nafx li wara ċertu ħin jiddiżebbija. U daw kax ix saru dawk l-affarijiet. U daw min għalihom min qed jibgħat il-WhatsApp jiena rajt minnhom daw. Għax WhatsApp dak li jkun ma jurieħx u screenshot ma jieħdux. Jiġri u kont ngħidlek qabel. L-isfortuna hi. Li minħabba li m'hemmx warranting tal-professjoni u minħabba li hemm nuqqas ta' edukazzjoni kbira, jien nista' noħroġ minn hawn barra. U għalhekk l-awtorità hija essenzjalment very transparent, jien nista' ngħid ara John Mallija għandu coach enforcements. Ħammur fuqu u ngħidlu jekk it-tieni 10,000 naf il-wieħed. Jista' jkun gidba minn fuq s'isfel. Jekk it-tieni 10,000 għanna f'wieħed u insolvilek il-problemi kollha. Inti li għandek dar tiswa 300 u ġo moħħok għandek li ba' 10,000 insolvilek il-problemi kollha. Tgħid li jaġbin. Hawn issa inti jagħmluk. Kważi professjonista li għamlek ix-xogħol kif suppost taqtalu nifsu biex tħallsu. Imma l da tara minn fejn iġibhom u fit-tliet ijiem iġibhomlu. Kex u t-tjomlu u laqqas saqsejtu x-jismu. Għare, daj mur. Ma jgħamel xej u jitlaqbihom. ċve, għaw nis ek. Għaw nis li ma jibżawx li jinta għaw għed meħħom fit-triq u jtiħxeba jħollu. Imma teżisti. Issa, dak li jkun jistajt, da tajtu 10,000 u mar kellem it-tali u jħamġek fil-vojt għal xej. Ġifieri hawnhekk fejn il-perċezzjoni u hawn min jgħidlek, beċ rajtu ġara, ħadimni.
U għawek fej għanna bżon ħafni zjiet edukazzjoni, għax in-nies, issa aħna qed ngħidu l-politikant, il-politikant u law għax daw part-time, in-nies x'iridu? Għal dik ninsewha. In-nies iridu li tgħaddi tagħhom, in-nies iridu l-bib ta' wara, in-nies iridu jien aħna meta konna fil-bord konna ngħidu. Kull min jidħol minn dak il-bib u joħroġ, irid ikun jaf għalfejħa approval u għalfejħa refusal. Għax aħna meta konna fil-bord, konna nippruvaw nsalvaw applikazzjoni mhux għax korrotti, imma jekk bniedem tista' tgħidlu isma'. L-opra morta tagħmilx hekk. Għamilha inqas. Il-lift ċalqu minn hemm ħalli inti tromba tal-lift ma tkunx ġol faċċata. Skont il-policy, tada ma konniex ngħidu. Skont il-policy. Inti għalfejn ma tgħinux mela li għajnu. U dak mhux nego imma jekk inti lil kulħadd għamilt setback ta' 4.25 tal-penthouse. Imma lil-ġon mallija jiena ngħidlu għax inti għandek sajt kbira. U għax għandek sajt kbira inti lilek inti ktri. Anzi inti jekk għandek il-kobor. Għamilha 6 metri. Ħalli kollok terrazzini kbar. Ma kont bat vena inti tkont tajt li spiex ta' ma nies iridu. Ma nies iridu. Nies iridu li fi ħwejjiġhom jagħmlu li jridu. Again, jekk inti ġenwinament għandek li tikkontribuxi għall-pajjiż. Dew l-affarijiet, inti taf deep inside, inti taf li għalkemm forsi vera il-dak li jkun minn ċed ittieħ dak li jixtieq. Bħal kull missier huhom responsabbli, illulieda ma tihomx dak kollu li tixtieq. Imma għax taf li in the long term ħaj gawdi. Ġifieri inti meta bniedem jgħid isma studja. Isma, tunfoqx ħafna flus. Ibza lihom, inti dak li ħalqek. Imma inti taf li jekk iridlek il-ġid dak li jkun. In-naqra sagrifiċċju li għatamel, ħaj waslek għal. Tinaħseb il-konverzazzjoni konna jgħu, inti kienet l-ewwel tema li qatt ġiet diskussa f'dal podcast meta bdejna bil-podcast ma' missieri. Ek. Fuq li l-partiti jisom ġenituri qed jikkompetu ma' xurxin għax iddivorzjaw u rdu jaraw min ħajfissa t-tfal. Hemmek fej it-tfal li batu immens u fej jitħarbtu. Ġifieri met inti taf għax bat it-tfal u hawnhekk inti għatli l-poplu x'irid. It-tfal huma intelligenti biżejjed, jiġifieri daw li jgħidu għax l-elettorat joranda kif ivvota kemm hu jora. Le, l-elettorat ma nistgħux id-demokrazija ngħidu. Meta r-riżultat jaqblinna, l-lestra rajtu, il-poplu fim. U meta ma jaqblinniġ daw kolla ċwieċ, bħal dak it-tifel, jew it-tifla, li qed jara dik is-sitwazzjoni, hemm tfal li jgħidu l jaħasra, għodu fl-imkien. U hemm tfal, rajġ bejn issa, meta ħammurat il-papa, iġviri il-tfal intelligenti biżejjed. Però t-tfal m'għandhomx ma jifhmux biex il-konsegwenzi long term ta'. Għalhekk iridu l-edukazzjoni, John. Għalhekk dal-podcast u jiġifieri jiena anka ċertu frażijiet espert u mhux espert. Il-mindset ta' dak li jkun irid ikun isma' jien mhux qed nimponi fuqek, qed ngħidlek veduta. Veduta informata minn fatti. Mingħajr ħafna sensazzjonaliżmu għax mhux imma ma rridx inkun naiv li inti tgħidli xi ħaġa u jien noqgħod indurlek mal-lewża u ngħidlek. Għax huma affarijiet li trid tkun altru. L-affarijiet hemm qegħdin u l-qasba bil-Malti ma ċaqċaqxar xejn. Imma ma rridx nagħti l-idea li hija widespread tal-aq għax mhijiex. Prof, hemm ħafna nies f'kull livell, kunsilli lokali, reġjuni, gvern, ħafna il-maġġoranza tan-nies tagħmel xogħla. Jiġifieri issa jeżistu klikek li jew ġol klikka jew inti ma tieħu xejn anke jekk tagħmel xogħlok imbagħad tidħol dik l-apatija u inti tgħid isma' jiena bijaw mingħajr jisni xorta jien. Imbagħad ikollok forsi il-partner jgħidlek isma' għalfejn inti jiena missieri stess. Missieri stess ara jaħfirlu kien jgħidli, imma Madonna ma' kulħadd ta' tiġġieled inti mhux jekk jagħmlu, għamel bħalhom. Ġieri mhux għax bniedem ħażin, għax missieri ma kienx bniedem ħażin assolutament. Imma
il-kultura da bħal għamel bħalum xieġviri ta' tixkas ta' tixkas le mux di parċieċipa faffariet nefasti imma toċ tinkwieta compilation ta' nefasti għana toċ tinkwieta meta ħattijħor li għandu il-dmir li għara li dawk li ma jisirux eħalli għom jisiru ġviri jek jena imma ma tistax tiraġuna hekk fl-opinjoni tiegħi. Imma biex inti tazel, issa ma namlux żball. Li jiena irrid il-ġid u nixtieq il-ġid tal dal pajjiż u rrid nikkontribwixxi dak ma jfissirx li jiena qatt ma żbaljajt. Imma qatt mammur. Ġifieri jiena naf jiena ġieli għamilt policy u qatt tista' tgħid minn għalija ħa taħdem mod. U vera ħadmet kontra. Imma inti your mindset ma jistax ikun. Isma, di kif għanamlu biex nikkużdinja u lira? Għax jiena ċert, li min għamel il-policy tal-istallel, per eżempju, outside development zone, fil-rural policy, ċert li maddilux minn moħħu li jekk tot l-istallel ta' Malta u iżwiemel li suppost qed inġofihom għandna żwiemel iżjed minn Franza sħiħa? Dan huwa fatt? Li għandna ħafna stallel? Leli n-numru hija eżaġerazzjoni. Eżaġerazzjoni, imma per capita. Ġifieri aħna jekk min nisejjer żball per capita għandna li żjed Ferraris fid-dinja jew fl-ewwel ħames postijiet. Per capita, ifisser li kulħadd għandu Ferrari. Imma fil-każ ta' żwiemel qed tgħid li. Iva għandna bżonn ta' żwiemel, ġifieri biex għandna bżonn ta' żwiemel, għax jekk tmur fuq daw l-istallel, kwart minnhom għandhom iż-żwiemel, ha. Allura mal-ħażin jeħel it-tajjeb dejjem. Jekk jiena kelli nagħmel 10 piti bitħa u ma għamiltix. Jien nistenna l-amnistija. Allura ta' ma' ġembi. Li segwa liġi, inti għat jina l-opra morta kellim namilla. Kiku inti ma' miltix, għat jina jiġu għaw u kisru għol mem jek iridu. U għat tistenna. Neġi jenna jilla kismana namilla kamministija. Inti għat tibqa. U dil kultura tal-amnistija hija prevalenti. Issi inti semmejt il-Cotswolds u inti taħseb li l-pajjiżi oħra mhux gridi bħalna. Interament, lej, dak huwa preċiżament l-argumenti għaj. Il-fat li aħna pajjiż żgħir, il-fat li inti mal-Ministru, mal-Permanent Secretary, ma dak u mal-ieħor, inti tintaqa, inti jista' jkollok relazzjoni familjari, jista' jkollok aċċess. Aħna dik l-influenza tritu ma triċ. Għalhekk dejjem importanti li inti n-nies tiddawar b'nies integri. Għax bniedem xi kultant u di għaddejt anke minna professjonalment u naf nies li fl-istess ambjent u żbaljaw. Din mhix xi ħaġa li tagħmilha darba tajt ara miskin il-ġon, ħa nagħmilha. Imma l-ġon biss. Għax di jikkwotawk idaħluk issir ostaġġ ta' ċertu nies u inti mbagħad jispiċċalek dik l-abilità li inti tieħu deċiżjoni. Mhux iffizzjata. Li kollok tagħti spiex ta' marka once sa ten jew minna once sa hundred kif tint. Min meta bdejna spiex nimxu li soċjetà naqra iktar pjanata, li żvilupp tagħha huwa aktar pjanat. Mejn għadu forsi mill-structure plans law ta' 92. Kif tħoss li hija l-outcomes tagħha? Fis-sens. Jibma tanċinna soddisfatt biex ta' kif estetiku żgur. U bħalek kulħadd fis-sens li inti semmejt postijiet li pereżempju jekk tmur l-Ingilterra, jekk tmur l-Italja, tara ħafna. Toro, per eżempju, bl-istess tip ta' arkitettura, omogenja ħafna, l-istess kuluri, kważi l-istess materjali. U għajnejk. Tistriħ. Il-Cotswolds, per eżempju, area rurali ħafna, ma tarax kamra kull 10 piedi, ma tarax krejnijiet jew floodlights fis-sijata fil-ħodu, taddi bil-kelb, kun hemm malqa bxej, taddi l-għada u tara
barriera zaħra. Barriera jew kamra, lesta. Jiġifieri, aħna bħala nies interpretatorjali ħafna, ħafna iżjed minn dawn in-nies, imma dawn iżjed huma propensi li jsegwu ir-regoli, iżjed jishom għandhom amor propju, iżjed għandhom sens ċiviku. Ma xi wassal għax qed ngħidu dan. L-edukazzjoni, l-edukazzjoni, l-edukazzjoni. Għalfej qed nagħmel hekk? X'inhu l-iżvilupp sostenibbli? Għalxiex, mela, aħna x'għamilna? Aħna għamilna policies. Mbagħad aħna stess dajjifnihom. Li beda jgħaddi kulħadd, mbagħad bdejna ngħidu, issa m'hemmx damel, issa. U l-art din narawha f'kollox. L-art agrikola, per eżempju, minn 9,000 il- da mhux mit-senilu da. Minn 9,000 it-tomna 120. 160. U tajna l-idea li jisma hawnhekk fabrika bli wkoll. Jekk ta' jien jitlaw li adverts ta' fuq il-Facebook. Prime site, permits for room and pool u issa daw jekk tara l-applikazzjoni, jekk tikklikja fuq l-applikazzjoni, tajt isba' iva, ammurna radi. U tmur ant is-sensar u jgħidlek 160, hi, u għax għandek il-kamra u għandek l-ilma. U tmur tara l-applikazzjoni di. Jew ma jkunx hemm applikazzjoni. U tibda tajt madonna. Jew tkun dependenti l-applikazzjoni, jew inkella. Ikun hemm rapport ta' xi 10 pages. Li jgħid kemm hu bidwi ġenwin. U kem produċa xxejjex u għandu bżon dil-kamra għax minajra xxejja jispiċċa l-biznis. U bat tinduna li da l-għada li ġab il-permess ma rebbiħħa. Issa x'tagħmel mela tikkundanna tajt bella uj, xej. Mhux il-bidwiu. Issa aħna, di l-istess ħaġa. Fis-sens il-bidwi ma teħxu. Immin timort, spiegħajt li l-mort barra. U barra tara fil-motorways service station. Naqblu, ta' Rom daw. Huma komplessi enormi. Imma f'pajjiżi li jekk jispiċċalek il-petrol, jew il-fuel, ha, biex nkun korrett. Jekk jispiċċalek il-fuel, inti trid timxi mili. U f'periklu għal saħtek. Għax timxi u jekk joqtuk m'hemmx vija va. Jotlo. Allora tista' spjega li f-27 kilometru aħna għalfej għandna bżonn. Mhux m'għandniex bżonn il-petrol station, jien ammur oltre me. Għalfej għandna bżonn li l-petrol station ukoll l-kafe u r-resterja. X'għandna m'għandniex industrija ta' ħafna loris daw li jridu jieħdu break bil-fors. Jiġifieri vera li eddum ħafna fi traffic jiena l-bieraħ minn mill-belt sa Santa Venera ħadd iżjed ħin minn ċentru ta' Londra għal Terminal 4 ta' Heathrow. Rispondi għanti imma dik il-mistoqsija. Għax hemm ħafna interess. Hemm jiġifieri li ngħid kieku jiena mmur b'applikazzjoni u ngħidlu isma' jiena rid petrol station bil full bells and whistles bil-kafe u hekk li era jgħid li għandi bżonn 10,000 studio. Li ieħor jgħid li bżonn jien ma tagħmel xejn. U babda waħda tara applikazzjoni li hija l-istess bħal tiegħi. Li ma dofi għadda kollox qisu ziffa. Ma x'ġara. U sfortunatament ħafna mid-drabi mhix l-applikazzjoni imma huwa l-applikant. Per eżempju, kemm għandu cloud l-applikant, kemm għandu. E u hemmhekk in-nies jibdew jgħidu, x'dak ta', għax in-nies, issa in-nies jgħidu ħafna u trid kulma jgħidu tagħmlu division by 7. Imma rari jgħidu affarijiet li jkunu totalment minajnhom ta' u għax tiġri. Wieħed għallek u l-ieħor konfermalek u l-ieħor. Mbagħad inti x'tagħmel, inti taqbad dak il-każ. Tmur qudiem il-bord. U tgħidlu għax f'dal-każ għamiltu hekk. U jekk inti ma tkunx trejnjat u hemmhekk fejn naqbel miegħek jekk tkun part-time u mhux part-time u jekk dak xogħol, għax jekk inti jekk jiena mhux imħarreġ. Jekk jiena niġi qudiemek u
unajlek, isma, di l-autorita stess, bl-istess policies, taħt ħames petrol stations, ħames service stations. Li jettara, zejjet, għalfej mandi. Jekk jiena nikkwalifika għal-parametri tal-policy. Enti għalfej minċa, u jkun hemm wieħed fil-bord jgħid miskin vera, taċċajta nagħmlu miegħu da. Mela, jekk inti ma trixx dik is-sitwazzjoni, jew taqbad u tajt isma' petrol stations għandna biżejjed issa. Daqshekk. Stalel? Għandna ħafna. Imma inti dejjem ħatweġġal xi ħadd. Għax inti l-ironija hi li fil-każ tas-service stations, pereżempju, il-policy tas-service stations saret preċiżament biex inneħħuhom minn ġol villaġġi. Għax mhux sewwa li nkunu f'ġol villaġġi. U noħorġuhom barra. Jiġifieri din l-argument li għax għawdi żiet. Il-policy, il-prinċipju tal-policy dak kien li inti toħroġhom u mbagħad saru l-containment areas u industrial għawdi żiet mhijiex desirable. Imma hemm ċirkustanzi fej ħarġu f'għawdi żiet għax hemm parametri fejn inti jkollok għawdi żiet u tista' tagħmilha. Imma mhuwiex fair li bniedem jinvesti, jagħmel l-istudji qed jidħol fil-policy. Fil-parametri tal-policy mbagħad tgħidlu le. Vera li inti dejjem għandek id-dritt li tiċħad, imma dak id-dritt u irid ikun ibbażat fuq l-informazzjoni, jiġifieri l-informazzjoni trid iġiba tru l-istudji, mhux għax inti derlek li l-ilda ma ttieħx. Milux kien hemm il-grilling ta' nomina ta' chairman ta' planning authority. Bniedem li jiena nafu, bniedem kwiet. Issa tgħidli, imma da, allura kien prużuntus u maral dik il-kariga, mhux ħa nidħol fiha, dik hija deċiżjoni tiegħu ta' min innominah, jiena. Imma jiena naf li da miskin, bniedem tal-affari tiegħu. U da, tant forsi kien naiv li da f'mument minnhom tal-interview, fil-bidunet u stess, għal jiena kien hemm wieħed. U tani envelop u jinatlu, uj, marrit xej. Kienem membru fil-board, għallum minti ma tafx kif ġibtna issa f'dil pozizjoni. Karol, għumna, jie. Ġibtna dil pozizjoni li aħna ma nistawx ma nieħdux azzjoni. U da, tajjeb ħażin kien kapaċi mhuwiex, da, mietet hemm, waqfet hemm. U miskin, għax miskin nista' ngħidlu, il-karriera kollha tiegħu da. Għax Malta għanna di li madonna ġustizjalisti, il-forka, aħna dejjem hekk konna anke meta ġi San Paul, għattilek, filli da kriminal. Fuq dar-raġel. Mela, dar-raġel. Karol, għallu, emmenti ma ħassejx li tirrapporta? Naħseb għandu raġun, Karol, hemm. Iva. Hemm ħafna affarijiet li naħseb mek Karol m'għandux raġun, ma għandu naħseb għandu raġun. Iva, għandu raġun. U sewwa li jirrapporta. Il-min? Il-min jirrapporta? Għax Karol għandu l-lussu. Karol għandu l-lussu. Li he's a self-made man. Għandu l-partit, għandu l-professjoni tiegħu. Imma individwi hemm ġew, u jien kont parti minn dawn l-individwi. Il-min immur ngħid. Jekk jiena nkun ġo struttura, per eżempju, ngħid fuq, da mhux sigriet. Jien meta kont qed nistudja, ritt minn persuna aħna semmejtlek li kellna bżonn l-scholarship. Ma hemm struttura fejn qed jirrapporta affarijiet bħal dawn? U mela m'hemmx, u mela m'hemmx. Imma u l-istruttura mhux il-pulizija, ġir mhux murant il-pulizija tajt isma' da provaj xaħam uffiċjal tal-gvern. Enti tmur u tajt isma' ġara hekk u kwek u l-awtorità stess tieħu l-passi meħtieġ. L-awtorità mhux inti individwu, l-awtorità għall-management u rajdu isma' le di mhux ġrat fil-passat, jiġifieri ġrat fil-passat fej kien hemm allegazzjonijiet u bniedem ġi sospiż għal tul ta' żmien u mbagħad raw li ma kien hemmx provi. Għax ejja ma naħsbux li din hija kat għaw daqshekk. Imma sfortunatament il-kull. Li miexiex ma fimx. Mhix straight cut li inti tipprova li kien hemm korruzzjoni. Għajda seta kellu innaf envelop bil-bolol. Ħabeċ għafu għadija minna s-sori bih.
Imma mbagħad hemm każijiet oħra fej pereżempju li jiena rrapportajt pereżempju sexual harassment minn għalija li jiena kont waħdi bdej u mbagħad niskopri li kien hemm xi għaxra oħra. Imma min id-dilja miegħu il-każ. Ejwa, ħalli fejdi, ħalli fejdi. Ma sexual harassment, reat. Ejwa, ma sa, reat. Ġara, u jena minn flok mat, esma, noqtlu hilda, għatlu isma, ġara ekkek għek, noqodu attenti. U da, li ġara kien, minn kien il-kalprit, minn għamlu da sexual harassment, daw il-barka. Golden handshake, ġifiri da fil-passat ta' kontat nizajri. U jiena ġejt, jisni deliranti, jisni madonna etnara l-affarijiet li ma kienu xem. Ġifiri, l-istruttura trittejnek. Jekk mara ta' ma tijat li għanna autorita tal-pjanar tajba, trasparenti. Ma mux mamula minnis, mux mamula minnis. Ma mux tajba u trasparenti? Le, tajba u trasparenti. Tajba u trasparenti, jekki. Tajba, jekk jiena rrid infittex, ħansib. Imma rrid inkun naf fejn infittex. Tajba ma jekk ikollok outcomes tajbin. Jien hekk narhom l-affarijiet, ma nafx forsi jiena naqra simplistiku fuq l-affarijiet. U le, u għandek raġun. Biex ngħid jista' jkollna ħafna idejat. Imma l-awtorità fil-ħajja tagħha għaddiet minn ħafna riformi. Għalfejn għaddiet minn ħafna riformi? Ħafna riformi biex timprovja suppost biex dawk l-outcomes li qed issemmi inti. Jimpruvjaw. Timpruvja fajnejn min, ma' l-kwestjoni. Imma xġara. Ma sarux kif. Ħafna nies ħadu karigi fuq karigi fuq karigi waqt li oħrajn għax ma kienux fiċ-ċirku baqgħu b'xejn. Jiġifieri għandek nies li ħaqhom u qatt ma ħadu xejn imsik endaw. Pjuttost baqgħu bl-istess karigi. Minkejja li r-responsabiltajiet olew ħafna. U għandek nies li minkejja ħafna dbażwir. U huwa ċirku limitat ta' żbażwir. Daw baqgħu għaddejjin jisumu xogħol. Ġieldi qed riforma wara l-oħra. Ġo l-awtorità tal-PNR hemm dan nukleu żgħar. Biex mela, ħansa sikek. Din il-perċezzjoni ta' 54% tal-Maltin li jaħsbu li n-nies l-awtorità tal-PNR huma t-tieni l-aktar grupp korrot fil-pajjiż. L-opinjoni tiegħi hija żbaljata. Ġejja mill-fatt. Ġejja mill-fatt li hemm minnaf nukleu żgħir ta' nies li lhom forsi fl-awtorità, forsi hawnhekk l-ipotezi qed inżilha sfumatura żejda. Li daw qed jikkawżaw biex ir-reputazzjoni ta' kulħadd u mbagħad tmur għal ħara. U anka ġejja mill-fatt li peress li aħna għandna l-endma żgħira ħafna, kwalunkwe zbali u zvilup jew pass zejjet li nieħdu ħajn ħass ħafna iktar mill-Coswolds u whatever. Huwa dan minnu? Yes. Din hija sitwazzjoni. Yes, inti għandek nukleu żgħar ta' nies. Li moħħhom biex opportunisti. Ġifieri jekk jiena pereżempju, l-awtorità tgħidlek isma'. Jiena hemm opportunità ta' training. U jiena bulli, hemm opportunità ta' training barra. Jiena ma għamilx xejn ħażin, anzi, proset, retrejni. Mhux hekk offerta. Imma jekk jiena f'moħħi x'in qabel ma tlaqt attiva daw hemm training l-Italja, l-Ingilterra, il-Ġermanja. U minn flok immura training, mal-li nasal, immur inħarbat għall-Ġermanja. U fil-klassi ma kont qatt. Issa, l-awtorità għandha x'in tiġi lura inti mill-Ġermanja tgħidlek ġol qalbi. Peress li ħatti uħor l-400 l-oħra maħadux l-opportunità tijak. Inti tista tiddissemina dik l-informazzjoni li tal-limt għal-ħatti uħor? U inti da ma tamlux. U meta intu pozizjoni forsi li ta' ċertu stazza, inti maħatti uħor timxi blit tal-ħadit. U inti għal tijak kavallir ħafna. U laxk. U inti tiddeċiedi per eżempju li l-interpretazzjoni tal-policy għax jaqbellilek tinterpreta hekk. Mentri l-policy tajt mod ieħor.
U inti toħloq ċertu preċedenti biex jekk jiena ngħidlek isma' ma mhux dik ta. Tgħidli li dik taf kemm minna nagħmlu aħna dik, għax dik issa kważi daħlet prassi. Ġifieri inti qed tgħid imma inti qed isek il-teżi tiegħek hija aktar li mhux is-sistema hija mnejk imma l-kultura. Biex inti tħallil xi ħadd bħal da, tipo jien ma jistax nimmaġina minn daw effett fucking jajjena bid-sor. Imma ma jistax nimmaġina. Tipo daw l-affarijiet jgħaddu biss għax għalla jitħallsu minn fucking mit-taxxi tal-poplu. Dik ikun jien nibgħat għal il-Matthew barra jew il-Julien barra ngħidlu sma bro, mhur sħarriġli kif ħanamlu podcast live b'dawn ir-rekwiżiti, ej allura ħatati x'isma u niskopli li daqa l-axxili xi 500 euro fucking lejli jħu l-ebden sul-kop minn fuq fucking sru minnani. So Julien. I'd be fucking pissed. I'd be fucking pissed. Sewa. U imma għax li għax, għallaj għallas, għasum it-taxxi tal-poplu. Issa jew noqogħdu ngħidu għax dawn mhux vera jeżistu. Le, mhux qed ngħidlek mhux vera jeżistu. Għax daw id-dokumenti li jaqtgħu lin-nifsi. Daw id-dokumentati ta' ġifieri daw fl-inkjesta. Stajb ukoll. F'inkjesti li saru riċenti fuq qtil daw ħarġu. Ġifieri dil-qrubija kif tgħidilha inti man-negozjant. U dal-insider trading, u ejja ħana melek, u ejja ħana nantigdi. Daw saru ġvi, daw mux jienet najdom, daw dokumentati. Yeah. Sorry, ma. Għandi d-denet baba palesa. Ma. Mela, ħanerġan sasik dil mistoqsija. Ma, inti għattajt. L-dinja problema. Mux ta' sistema, għax jistema. Ma. Għanajt, ġiri hija problema sistemika. Għax jekk jiena. Għax tant aħna poplu żgħir, tant aħna poplu żgħir. Li jekk jiena lilek edejtek. U inti qed Bjorn vera prattiku għax mort. Jien jekk tinqala fl-inkwiet inti, ħanaqbes għalik. Grazzi. Fin. Issa. Nerġa' nmur għall-ġenitur. Nerġa' nmur għall-ġenitur. Jekk inti m'hawnx ġenituri li meta t-tifel jew it-tifla tagħmel xi ħaġa ħażina l-iskola minn flok tisma' lit-teacher. Tisma' lit-tifel jew it-tifla u jmorru bir-rawa fħalhom u jagħtu xeba lit-teacher ġraddi. U l-istess di. Allura il-ġenituri kollha ħażina? Le, hemm individwi. Il-pajjiż qed jgħidulhom hekk għamlu, hekk għamlu. Laqqas. Huma dawn, issa, daw il-bad apples. Nies kattivi, nies ħżiena, mhux neċessarjament laqqas. Ġifieri jista' jkun. Deċ għaw livell ta' ignoranza u wkoll tgħid inti. Naqas edukazzjoni. Maw x'ismu, hemm dak it-tips qalli minn għalija Taljan Kieża li għajt biex tagħmel korruzzjoni għandek bżonn l-tre ċe li jiġu l-kretini, l-kriminali e korrompibbli. Imma l-kretini għandek bżonn hom ukoll. Giulietto Kieża nagħhom. Iva. U dik is-sitwazzjoni. Dik is-sitwazzjoni. Issa mbagħad il-politiku għaqli, il-manager għaqli, il-direttur għaqli, il-chairman għaqli, huwa kemm lest jagħmel daw is-sagrifiċċji kbar. Għax daw l-individwi huma minn huma. Mhux ħajl, ejwa qbatni ġbin, sorry, ħammur. No chance. Jiġifieri inti. Emmek, għax l-oneri li jinti tipprova li dawn huma nefasti. Ġibu l-birra, birra issa, issa. Li huma nefasti. L-oneri huwa fuqek. U hemm cloud kbira, huwa hemm cloud kbira, ġifieri kulħadd jaqbes għal xulxin.
għax għalhekk il-klikka, għalhekk għalfej tiġi kreata l-klikka. Il-klikka jiena ndaħlek kompliċi miegħi. Nagħmilek li tajt li isma' għandi diffikultà, għandi bżonn innaf nixtri karozza ja ħasra. U għaw, toqgħod tinkwita xejn. Għandi waħda. Lill-valur tagħha jkun innaf 20,000. Inti jilek 5 tajjeb. Mela inti daħħaltek miegħi jien. X'in inti tiġi fuq u tgħid li għaw Bjorn hija inti daqshekk wasal ħinek, ngħidlek imma inti insajtha karozza. Tmut fuq omma. Ġifieri meta mhux billi barra u nikxfu ona. Għaj billi tikxef, il-whistleblower, il-whistleblower. Għandu kuraġġ imur teżist il-liġi u huwa sewwa li nipproteġuh. Imma ħaj jesponi lilu n-nifsu. Għandu l-komfort li jesponi lilu n-nifsu. Juri x-jaf. U emmek t-tiħu t-tizjoni. Mela x-ħanamlu. Speċna, mela s-situazzjoni li il-rizultati huma li huma. S-situazzjoni f-ħafna termini edat murallar. Speċna, Għek fej jitħol il-kuraċ u l-integrità. Għax inti, jekk inti, il-rota d-dur, jekk inti daħħalt nis integri u l-lum fdajt l-autorità f'nis integri f'nis tal-affarijiet tagħhom, daw l-affarijiet mhumiex ħajħalluhom isiru. Issa, tgħid li m'inti naiv, jien ngħidlek minn flok noqgħod infittex fuq dak u fuq l-ieħor. Ejja ngħid issa li sar. Naqta linjaw. Issa llum hemm jien ministru, illum hemm jien chairman, illum hemm jien direttur, illum hemm jien messaġġier. U minn hawn il-qudiem. U minn hawn il-qudiem jiena ma nagħmilhomx dawn l-affarijiet. Għax jiena ottimist ta' baddi sutta qalb nitkellem fuq dawn l-affarijiet. U qed nitkellem fuq dawn l-affarijiet għax nerġa' ngħidlek imma ġej ċaw biex. Tipo, kollox sabiħ le. Għax irrid il-ġid tal-pajjiż. Għax bil-fors il-pajjiż irrid jgħaddi minn ċertu affarijiet biex jimpruvja, ma nistgħux u iwa. Għax tal-uwiwa miegħet wassalna mkien. Għax tal-uwiwa għandha prezz. X'hu l-prezz? Ħares madwarek hu. Ħares madwarek fej id-divide ta' minn għandu u minn m'għandux. Twessat ħafna. Inti għandek nies li fuq daw l-spekulazzjoni li qed insemmu għandhom ħobżhom maħbus għal 20 ta' snin. U min kien onest, illum imur jixtri u jekk kellu 800 euro. Dik 800 euro qabel kienet forsi jixtri. Ġieli tisħed li inti onest? Jien aċċettajt li huwa l-prezz li nħallas. Nerġa' ngħidlek m'inhiex infallibbli. Imma huwa l-prezz li tħallas. Inutli. Prezz li tħallas għal xiex, x'għed tixtri bli dak il-prezz. Xejn qed nixtri li jekk jiena rrid immur mal-familja nieqol. Naħseb għadar btej. Jekk jiena rrid immur vaganza, naħseb pereżempju. Tgħid li l-għaliex kemm intqammil. Mort Londra, rajt li madam tużol xi 50 euro biex tidħol. It-tifla kienet illa tajt li fuq madam tużol minn Malta. Ma jien 50 euro biex nara dis ta' xema. Ni preferi najd l-esba, binti, għandek bżon tablet, għan ixtri l-ekt minn 100. Milli non fuq 50 euro fuq il-frua, sa tajt li minti mignorant un biċilli. Naċċetta dik ukoll, ġifieri. Miex, u nemmen li jambara il-lallax dak mu għammil. Miex problema, don't worry. Imma anka l-fat li jien għandi żewġ tfal, inti mingħajr tfal u bit-tfal, għajt raġuna l-istess. Fija li fucking għall-ħares. Ġifieri, din hija affarijiet awtomatiċi, imma inti trid tgħid, isma', u jien nerġa' ngħidlek, issa jiena nitkellem fuq dawn l-affarijiet jaqbad nisud ta' qalb kbir u marrit ħsara fuq ħadd, ġifieri jindi tal-barra u naqtawlu rasum. U mhix affarijiet għax jiena mhux kontra l-persuna. Kontra l-metodu, inti jgħatim biex tagħti servizz. Jekk inti minċetta tiegħek dak is-servizz, kif għandinti fuq miskien dak it-tifel?
Dak tifel Julien. Tifel Zabih. Ha, li hotel, ara. Anzjani, nasib jikdib li fuq il-kaman duzmin. Mal l-strip club, nasib. Min Credit Info tista takwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klientijak, ir-rati tal-kreditu, maniġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Ele, inti li jtajt li bniedem huma individuali u jirraġixxu differenti għal-affarijiet differenti, però ma nafx ma xi qed torbota di. Għal-notion ta' daw l-affarijiet. Iġifieri, hemm min jiena, hemm min joħodha pereżempju il-graffitti. Il-graffitti waslu f'pożizzjoni li tant l-inġustizzji ma jistgħux iġarħuhom iżjed. Li morru huma ineħħu d-dectures. U dik għalija li anke jien niddejjaq ħafna mill-inġustizzji, dik għalija hija perikoluża immens. Għana jidlek għalxiex. Għax il-graffiti għandhom ikollhom il-komfort li f'dal pajjiż hemm strutturi li jiddiljaw ma' daw l-affarijiet. Mhux hekk. Għandhom ikollhom il-komfort. Iva, inti qed saqsini, allura l-awtorità mhix perfetta. U bl-istess ħaġa, l-awtorità għandha jkollha l-istrutturi biex imma fil-verità inutli għax issa għalfejn perikoluża tal-graffiti. Għax jekk imur bniedem minn għalih li għax għamlu għal-graffiti jistgħamilha wkoll. Jista' għal fankwit kbir. Pereżempju, ħaġa li forsi qed niddevjaw ftit. Mela inti għandek inkam tajjeb, etc. U jiena ħanibni ma' ġembek. U l-ewwel daqqa tal-musmar waqgħajtlek l-appoġġ kollu. Inti tajjeb m'hemmx tagħmel, issa ndaħlek il-qorti, hemm l-insurance u jaħsbu jagħmlu l-insurance. Issa minn flok inti li għandek ġob tajjeb u benestanti, etc. Minn flok tkun anzjana li di miskina forsi armla, forsi kellha ċina li tinqeda. U inti ġejt bil-musmar, mbagħad spiċċawlek il-flus u l-kuntrattur iġġieled miegħu u ħallilek is-sajt miftuħa l-ewwel xi tali għamlet, daħallek pit ilma u l-kċina osfrot. U jien ngħid le isma sieħ bi issa hemm l-insurance. U l-insurance li xi ħadd tgħidilha ara il-kċina li inti kont qed tinqeda perfettament magħha. Biha inti ma kien joqsok xejn dik ċina, imissa ntefħet u laqqas biex jorqod fuq għall-kelb mitajba, ara jgħidlek issa lilek għandtuk 10 euros. Għax jekk nikkonsidraw li inti l-kċina ilha 30 sena bit-depreciation ħadd jieħu 10 euros tal-microwave. Dik x'għandha dik? Dik trid tfittxek lilek. Għad idħol fi spejjeż u ansjeta u ġlied li x'aktarx inti kuntent għax taħseb li x'aktarx Alla joħodha qabel ma tispiċċa l-kawża. Ma dawn l-istejjer jiġru. Niżgur li jiġru. Allora di sistema tajba. Mhijiex sistema tajba, laqgħa xejn, jiena u dik tibta meta ikun hemm il-konsultazzjoni, imma mbagħad inti l-konsultazzjoni ssir. Imma mbagħad inti. Ħadd uħodha dak is-suġġeriment jew tiġi taqgħodhom u tajtu iva jiena l-lobby tal-construction aħjar mixxieħa. Jiena nemmen, jiena personalment nemmen ilha qed nitkellmu fuq da' suġġett. Li jekk inti tagħmel il-ħsara, ix-xogħlijiet jifqu mal-ewwel u inti li trid tikkompensani. Eż inti trid tikkompensani biex toqgħod tgħidli bl-insurance u jekk jiena kissirt lit-tazza u t-tazza kienet żengulija. Li t-tini tazza żengulija, mhux noqgħod immur inġib il-quotes jien u jekk jien kont moqdi bit-tazza issa r-rejt l-insurance t-tini lira tat-tazza. Imma it-tazza skolla saru 100. U noħroġ id-99 jien. X'tisema' jiedi. Le, aħna kenna daw każijiet dokumentati, u ġifieri kenna familji li jorqdu barra, kenna. Le, jiena naf, jiena naf, kenna nsemmi jismu, spiex ta' nidem nikkomunika ħafna miegħu li sfortunatament għaddej u l-familja tiegħu assolutament traġedja li daw għandna tibnu ħdejh u għamlu fucking ħajtu nfern. But then again, ġifieri, jien. Alla jen għandhi ħbib li huma kontratturi u huma nies diċenti ħafna. Nies li għamlu lira. Iva. Mela hemm xi ħaġa ħażin. Fl-istess ħin mhumiex alla
Taf kif? Annimali, tawin. Ma għaw min. Għalek katlek importanti li inti ma titfax kolħat fl-istax kohra. Inti taħseb il-kontraturi mumiex konxi li jak għaw mija, ħamsa, jimxu, u ma tantx jimxu, u bejnietom il-kontraturi, jak ma konx taf, u di taraf kollox, taraf il-karozzi li jishtru, taraf l-izviluppi li jibnu. Għandhom ħafna di tal-banana tija jikbar minn tijak. Ġifieri jekk inti għandek restorant, jiena mmur nixtri restorant. Jekk inti għandek il-Maserati, jiena mmur nixtri il-Maserati. Jekk inti rajtlek il-handbag li kollu, jiena mmur nixtri il-handbag. Ġifieri di teżisti. U l-Facebook jurik jekk għandek xi dubju li teżisti di. Ġifieri hemm differenza bej kontrattur u kontrattur. U hemm minnu tal-affarijiet jew u hemm minn sal-bieraħ kellu xkupa u pala ullum jaħseb li kontrattu. Inti aħna għajna namlu toroq eċirin ta' snin. Għanna l-fej ikonna triq minar qlib. Għanna l-fej ikonna triq sħiħa minar gater. Umbat noqdu najdu fuq il-green infrastructure. Fejn għamilha green infrastructure? Jekk għamilt triq kollha inti ta' 0 km u l-ilma jew jaqa' l-Klin, jew jaqa' San Juan, u m'għandekx riservwar wieħed aħna l-istorikament ma kenniex ilma. Mhilux mort seminar u għalna aħna kif ikun niġbru jħassra l-ilma ftit mill-ilma li jaqa' f'sena. Jien hemm Marco Cremona jitkellem fuq. Ukoll ikun tajjeb ħafna, allura aħna qed nimlew kull mew toroq u ma nagħmlux. Gatter jaħdem, għax gatters namlu, gatters namlu. Xi wasallu biex nispiċċaw b'toroq blaqlib fejn ma nistgħux naħsnu l-ilma. Aħna ngħidli kaxi. Kif naslu għalija din? Għax sfortunatament dal-pajjiż ukoll għandu sistematikament għandu failures. Pereżemp, is-sistema ta' tenders, is-sistema ta' li inti tagħti lil minu l-irħas ma taħdimx. Għax tal-irħis għolja l-ek il-Malti. Taħdem sa kemm għandek standards. Fis-sens jiena jekk rrid dan il-mikrofon. Iva ma nsemmu xejn, John, ma nsemmu xejn. Ma jekk inrid dal-mikrofon b'daw l-specifications, issa ħana għandi għax vera mhux bnejjem tekniku dal-directional jew alla ma nafx. Imma naf li da rrid dan it-tip issa jekk Mikil ta' juli 300 u diktaturi 299 għax jiena qammil prima mura tadel. So. Ovvjament ħanażel the lowest bidder. Però hemm standard. Imma dak ħadd inti l-istess bitta jew. Eh, le, eżatt, ħadd il-mikrofon li rid. Mela. Li tani xogħol li xta. Mela, nerġgħu mmorru lura, nerġgħu mmorru lura għal l-argument li konna minna fuq l-agrikoltura hekk. Jekk jiena u inti nipproduċu t-tiġġieġ. Imminti t-tiġġieġ tiegħek mill-Bulgarija u jiena tiegħi ta' Malta. Il-konsumatur. Jekk jiena tiegħi 3 euros il-kilo u tiegħek 250 għat-tiġġieġa li ġol l-immaġinarju kollettiv, tiġġieġa u tiġġieġa. Ġifieri la jaf jekk waħda x inġektjata bl-ilma. Għalih tiġġieġa u tiġġieġa. U hawnhekk nerġa' għax aħna fundamentalment edukazzjoni manni, ġifieri il-Malti ma jsaqsix. Mela. Għax il-Malti ma jsaqsix li għandna toroq blaqlib. Għax il-Kunsilli Lokali, per eżempju, ma jiżiġux il-maġġor parti tagħhom. Din l-infrastructure Malti ta' għamlita. Ma għandhom is-seta il-Kunsilli Lokali għadu sma hi. Zomnar. It-transport Malta, mhux l-infrastructure, il-transport li hija regolatur. Għandha standards stabiliti daw mhux ivvintom xi ħadd jew hemm standards, jiġifieri inti. Inti jekk inti ħatibni d-dar, hemm ċertu standards. It-tarġa tkun daqshekk, jekk tagħmel kontrabejt. Inti tagħmel kontrabejt u ma jkun hemmx qlib le. Għax għax qed tagħmel kontrabejt biex riservwar tal-ilma ħajkun. Mela, hemm ċertu standards. Il-famuża mibni skont is-sena u l-arti. U tmur il-qorti jgħidlek dem mhux mibnija skont is-sena u l-arti. Allura jekk jiena fil-lokalità tiegħek qabbad l-iżjed kontrattur ċip li hemm. U fit-tender document hemm li inti trid tuża diż-żrara u trid tuża hekk u trid tuża hekk.
mandiċ jien bħala konsil lokali, bħala reġun, bħala gvern, neżiġi li bil-fondi pubbliċi jina inti tagħtini xogħol ta' nies. Jiġifieri il-minimu. Ejja nimmaġinaw. Yes, yes, ovvjament li naqbel. Aw Malta, aw Malta, aw Malta. Mhux qed nifhem fej il-ballum meta hija. Aħna uwiwa, aħna tal-uwiwa. Kieku Malta? Via kultura tan-nejk. Tal-uwiwa. Ma kultura tan-nejk issa sa taxxi, għax ma doffi ma tmux. Ma tmux għanna d-dar ta' dan nies. Pros. Alla madu ma. Pros. Ma kollix il-fil. Ma kollix il-fil alla preċisa. X'kollu, xej kollok ta' la. Ekku. Issa. Kiku għaw Malta. Ismani, kiku Stephen King kiteb It għaw Malta. Kiku l-clown. Ma setax joqodġu t-toqba tal-gater. Għaxaw Malta, l-ilma. Forsi għalek. Meta t-tifel, meta t-tifel. Jista' jkun li bżajna minnu. Għax jekk it-tifel jagħmel id-dajsa, d-dajsa ma tparsejra dritta ta' tal flopsi trija li ħorma jista' xieqod jistaħba. Mela, ajjuni. Depressanti dal-podcast. Għazin, għazin, jien kelli ħafna ċitament. Ġrali l-istess ma pizzutu. Għazin. Tibifer. Miskin tajjeb kien, għagġobni. Ne, ne, lek. Ifimni, u għafaċli li jiena najdlek. Fej, fej, kollox sew, dik minġet tara kif suppost dik. Huma realtajiet, hemm it-tajjeb. Hemm il-ħażin. Sfortunatament il-ħażin jieħu iżjed sfumatura kbira, da bħal m'għandek għalzitta taħtu. Inti ma jkollokx għalzitta taħt kollu. Imma dik in-naqra dik fajnek, tajt istjonna dik għandi. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partijiet il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa taw fuq jew jekk tissegwi lilin mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/JohnMallia u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna l- bidik ħadwa. Qafa sabru. Mela, merba lura, issa ħana ddu għal-sezzjoni li hekk hemm sejħa il-patruni jistaqsu. Fil-fatt jiġu parruċċjani, jena ħseb jien mhux patruni, ma insomma fak qed issa wedin. Mela, patreon.com jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità li tappoġġja dan il-podcast u għal daqshand il-podcast jista' jkompli issir. U issa ħana ddu għall-uħud mill-mistoqsijiet li għandhom il-patruni tagħna għall-mistieden tagħna. Mill-patruni għal-patruni l-lum. Mela, il-patruni staqsu miġuba lilkom minn Derek Meats. L-aqwa burgers ta' Malta. Hands fucking down. Għandi, għada, le, l-ħat. Nistan ikkonferm. Għanna kredenti jħor. L-ħat sejr barbecue għand ħabiba tijaj u għandi friza mimlija kull darba naftaħa jek tismala l-lulja ta' Hayden. Hallelujah. Ma, 9986-6425 jek tixtiequ li Derek iġibilek mal-bib. Ix-xirja, ħamallu. Mela, l-ewwel mistoqsija appropriat ruħi minna jena użurpajta kienet tal-ħabib tiegħi. David Grech fej għal according to the ħana qrawha issa kif kellha toħraġ. Ma, l-mistoqsija kienet according to the latest Eurobarometer survey di li kontet najlek officials in the planning authority u mek spiex ta' nal-ħolqa tal-artiklu officials in the planning authority are deemed the second most corruptible group. Second only to politicians, 54% versus 60%. What perpetuates the idea and what can be done? 3 hours that precede this. To be fair, inti sa' sejta dik il-mistoqsija u jiena tfajta spiex fit-taħdita fejdeli. Ma, Christian Bonello. Ma naqblu li mhuwiex il-perċezzjoni u r-realtà huma totalment differenti. No, huma nafax meta inti tixtar l-affarijiet kif semmejna tul dal-podcast kollu. Hija minoranza żgħira, issa huwa vera li dik il-minoranza u dawk il-każijiet
li huma f'wiċċ kulħadd u żied ma taqra fuqhom żied tara u jekk tara l-inkjesti u tibda tgħid ma kif uffiċjal pubbliku li għandu paga iżjed mill-Prim Ministru aħna konna ngħidu daw ħallasom tajjeb u ngħidu anke l-politiċi. Daw ħallasom tajjeb ħalli ma jkollhomx it-tentazzjoni li jkorrompu ruhom. L-inkjesta ta' Defni Caruana Galizia. Uriet li mu vera xejjex. Jekk inti tikkalkula li ħafna mis-CEOs ta' dawn l-awtoritajiet jitħallsu id-doppju tal-Prim Ministru li hija ridikola. Li hija ridikola jiena nemmen li il-Prim Ministru għandu liżjed wieħed li jitħallas fil-pajjiż. Naqblu, għandek dik ir-responsabilità kollha. Wara l-podcasters, naħseb il-podcasters sewjin ħafna. Le. Tabel, konkorri muxa. Il-perċezzjoni dik. Wanka tal-pjanar, ta' pjanar, nas podcasters pjanar, lower podcasters. Le, il-planners kull ma jridu warrant. Dik il-perċezzjoni ingħatat minħabba individwi sporadiċi. Meta tikkarkula x'hemm u m'hemmx, ma toħroġ iżjed minn 10 minn nies. Il-problema fis-sens. Għax lo spiegajna l-ġerarkija, x'imkien fin-noti hawnhekk għand bibja żgħira ġieli. Ma x'imkien ma. Fin-noti hawnhekk bdejna nelenkaw qed nisma' bis minn wara Mikel. Hemmhekk fin-noti jiena qed nelenka jew elenkajt dawn il-bordijiet. Sewa, li mhumiex ħafna. U mafti jiena dejjem kont nimmaġna meta kull darba jsemmu board huwa board ieħor. Imbagħad ti tinsiex li għandek advisory committees ukoll. Pereżempju għandek fuq l-agrikoltura, fuq l-estetika. Imma id-deċiżjoni ħarija l-bord għala. Tu mhumiex ħafna dawn in-nies. No, no. Huma 30, 40 ruħ forsi għamilna ħaqqas jisom għamil. No, huma naqqas. Jekk 10 minn għal 40, bro, għanna l-ħesin. Le, laqqas huma l-bordijiet ta' l-sosa. Imma bħal kollox, jekk jiena lilek impinġilek stampa u nimmanipulalek, ġifier inti ma taf xej. Immaġi, da bħal meta, inti ġi li kont ġo ħanut ta' xorb. Ma minn daw tat-te tat-te fit-tazza. Minn daw tat-te. Linsellulhom minn hawnhekk għandhom ħanut vera cool souvenirs that don't suck li qed kantu nira mal-assa tal-pulizija. Tlek. Okay. Minn daw ta' xjuħ ngħidilhom jien li morru. Aw, siebi, kemm kbira grazzi tal-law l-ħor jirsponti ħbela bħal rasek hekk minn dak it-tip. U da sejb, li kulħadd ikun kwiet, u mbagħad ikun hemm xi minnhom u jgħidilhom xi ħaġa. Ebda, vera Mikel, ejja, issa. U da jirnexxielu, anke jekk inti taf li da m'għandu assolutament l-ebda tip ta' raġun. Li jippersuadihom li ekku, ekku. Jiġifieri, ħafna minn dan nies. Jiġifieri tgħid li dawn nies għandhom skill set ukoll. Għandhom skill set ta' persważjoni. Skillset daw intelligentissimi. Mela, Christian Bonello, x'issebba xhur ilu, issemma li ħajġet waqaf il-board tal-estetika. Sissa għadu ma twaqafx għalfejn dan id-dewmien u meta għandu jkun lest, lan-lest id-ditajjen bro tas-sej. Hemm xi ħiel tal-guidelines li ħajkun qed isegwi dan il-board u kif ħa jsir infurzar. Ma nafxar li board DAC jekk ministeri żball għadu jaħdem sa DAC? Li huwa li hu ħsieb id-design advisory committee. Again. Aħna għandna design advisory committee, di kull darba li għajdu li d-ħagġa hija. Għanajdlek fil-verità. Għanajdlek fil-verità. Fl-arżminijiet ta' Malta, ġifieri qabel Planning Authority, l-Aesthetics Committee kienet teżisti. Ġifieri, again, I wouldn't die in a ditch biex ikolli dawn l-istrutturi. Aħna m'għandniex bżonn strutturi ġodda għax qed nibqgħu
namlu strutturi fuq strutturi. Ma liku kikollan niftħu l-advisory committee, ma nafxie kandum xie guideline jew xie textbook jew xie norma. Uma nis, professjonisti. Mux nis, le, jek, mperezo bidu l-advisory committee ta' design, sewa tal-estetika. Jek kolna nħarsu li regolamenti li għandhom jew il-guidelines, ma nafx kif jew, ħansibu li jem guidelines tajbin. U sempliċement ċaħat et jajt, dak li jett jġri, jow jem guidelines vera tal-qamil. Għanajtlik, id-disin u l-estetika huma affarijiet li huma suġġettivi ħafna. Sa ċertu punt imman. No. Renzo Piano. Li għandu ħafna xogħla u Malta. Kulħadd oġbu d-disin. Jiġri jekk ikoll l-aqwa wieħed mill-aqwa periti fuq il-bord. Renzo Piano ngħidlu isma' ejja fuq il-bord. U inti tagħmel faċċata barokka. X'inhu s-sabiħ, ġifieri li kollu nerġgħu mmorru għall-barokk? Issa again, dawn mhux affarijiet li. Kemm hawn nies hawnhekk, hawn 10 minn nies hawnhekk. Stampa ta' Windermere ġewwa l-Lake District u nhar jhom triq it-turisti. Imma s-soħna jistgħu jkollna Windermere. Le, ma jiġifieri mhijiex qed ngħidlek li nista' jew ma nistax, imma hemm limitu ta' kemm suġġettivi għall-estetika. Santorini hija turistika, Santorini. Firenze hija turistika. Santorini hija turistika, imma il-mort ta' Santorini. Oh, ma ġewx il-laqas mort jirajta fuq l-istampi. Firenze, Siena, it-Toskana, Ruma hija turistika. Jirnexxielhom ikollhom disin omoġenju. Issa. Jekk inti perit, għan nitkellem fuq il-perit, għax illum hija il-perizja li tieħu ħsieb ċertu affarijiet. Jekk jinnamurat perit, u jkun bniedem tal-affarijiet tiegħu perit prim għandu speċjalizzazzjoni fuq id-disin partikolari, u l-klijent jgħidli isma' għamilli kaxxa fuq kaxxa bħal ta' maġembi għax hekk iżjed noħroġ units. Wien qed nagħmlu faċċata li x-xemx tiġi u taqa' fuq di u jkun enerġi efficient u n-nies ikollhom ambjent sabiħ. Pereżempju, għalfej it-terrest houses tagħna qed jispiċċaw anke dawk li kienu mibnin fil-50s. Illum biex ngħidlek ukoll, pereżempju, fejn dawk id-djar iż-żgħar ta' faċċata mhux wiesa' ħafna xi 4 metri skorruti. Terrest houses li nbnew fil-1950s. Tara triq kollha l-istess, basikament taqbad pjanta. U kollha l-istess. U inti tajt min kejja l-fatt li daw mhumiex xi djar ta' barra minn hawn għax kienu djar għal ħaddiem. Joħolqu streetscape bellezza bil-gallariji kollu kuluri, it-twieq l-istess proporzjon. Issa, f'nofshom. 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 Għax hemm klikka ta' nies li ddeċidew x'inhi restricted site. Restricted site bil-liġi għalmenu bl-injoranza tiegħi. Restricted site hija dik li hija definita bil-liġi sanitarja li jrid ikollok dept ta' 15 meters. Qabel kienet 12 meters, illum 15 meters. Mel-inti il-liġi sanitarja tgħidlek isma' jekk inti m'għandekx 15-il metru. Ma tistax tagħmel. Ma tagħmilx ptieħi għax tant ristretta di ma tagħmilx ptieħi. Il-policy ta' DC 15 li da monstru l-istess dokument li għallek li tak l-NX2. Jgħidlek isma' għax storikament anke revisions ta' qabel hekk kienu jgħidu. Isma' one bedroom apartment. Ma tistax tagħmel blokka sħiħa one bedroom apartment ħlief u jtik iż-żoni fi student area, turistic eċetera. Imma daw interpretawa. Jiġifieri issa daw id-djar li qed ngħidlek daw kollha kuluri u bibin l-istess u bibu tieqa, eċetera, u m'għandhomx garaxxijiet għax daw tanti dejqa il-faċċat, mhux dejqa saġerata taw għaw faċċati id-djar. Iġveri laqqas huma taħt 4 metri u nofs u. Iġveri daw laqqas huma taħt l-4 metri li jiġu restricted bil-frontage. Daw huma 4 metri u skorruti. U jagħmlu sabiħ.
u d-disit 15 jgħid lek daw, ara l-kuntest inti, taqbaċċu tagħmel bl-addoċ, ara l-kuntest, studja l-kuntest. U għamel skont dak il-kuntest. Daw id-deċidew klikka ta' nies li jekk tikellimhom jieħdu għalihom u jeriddu kollaw u jgħadduk ta' passata. Li restricted tfisser, mhux dik li tajt il-liġi, għax aħna tant aħna bravi lil-liġi. U mhux dak li tajdlek il-policy li inti tagħmel 20% biss, one bedroom, f'każijiet li normali. F'żoni normali inti tista' tagħmel biss 20% one bedroom dwellings. Imma f'restricted tista' jiġi wave jgħaddak. Mela il-bravi qalu millum il-quddiem terrorist house bħal dan it-tip hija restricted. Infakrek li daw it-terrorist houses li nbnew fi żmien il-ħamsinijiet rabbew 14 u 13 u 10 tfal. Dawk restricted. Għax aħna min l-ministru ħadd aħna l-erba tiqlafat. Aħna għadna li restricted site hija dik. Li l-kuntrattur ma jistax jibni appartament f'konsular. Ġifieri inti jekk trid tixtri dar bħal di fuq u isfel, ġifieri inti alright, isfel ma tagħmilx appartament wieħed imma għandek żewġ sulari, għandek l-arja tiegħek. Ġifieri inti jekk il-tifel trid toqgħod tilab miegħu l-ballon għandek il-bejt. Dawn huma starter homes għaż-żgħażagħ tagħna bellezza. Impatt ta' traffiku li jemmem minn ċażid? Għal-kirjanza, ek kontiħu deċizjoniet qabel, l-istess autorità, l-istess liġijiet, kont tgħidlu isma' jekk inti trid loli għax issa b'lenex tu loli su xi ħaġa li għandek dritt għalih dritt divin li tieħdu. Għamilhom duplexis, Bir Zebbuġa kellek ħafna ħabba Seveso Directive. Mela inti kont tagħmel erba' solari xorta. U minn flok tagħmel żewġ terrorist houses. U jkollok ta' parsi penthouse glorified washroom. Le, daw iridu. Konsular one bedroom. Ħalli ta' ma' ġembu. Issa daw tinsix li daw dojo in ġenerali. Bil-lift, ħalli ta' ma' ġembu. 24 siegħa il-lift tilgħu nieżel għax dax aktarx ħajkrihom għal barranin li għaddej bil-mutur l-ewwel hemm. U jekk it-tnejn suppost ħareġ il-borża sewda ħarġu kollha murara San Pawl il-Baħar munzelli ta' żibel li inti biex tgħaddi minn fuq il-bankina tittoqgħod tinżel u daw minn għalihom għax one bedroom ma jkollhomx karozzi dan nies. Mela għandek sitwazzjoni ġa żopika u għażejt u plus li dan nies qed jittajdilhom isma itilqu. Ħallin nibqa' nispekula. Ġifieri tista' mhux ikollok. Lil dan nies id-design. Dan nies li rrinnovaw. Inti familjari ma' Facebook page jekk min serba li jisimha Dar Maltija. Hemmejn jinvesti f'daw id-djar u jġibhom ġawra. Tajt li jiena ndi ftit mezzi u nagħmilha noqgħod nirranġa bil-ħin tiegħi u ġiba ġawra. Najdlek hemm appartament aw hemm djar minnhom daw laqas issibhom fl-aqwa areas. Għalfejn qed iġġalhom daw jitilqu għax l-amenity residential amenity tagħhom spiċċat. Iż-żbuħija tal-erja qed tispiċċa. U qed iġġalhom jitilqu għax jew bl-inkonvenjent jew biż-żibel jew ikollok kelb jew xi ħaġa u jitfalek xi ħaġa ġol-bitħa u sibu. Jiġifieri. Dawn huma affarijiet li qed iżidu l-ansjetà tan-nies, qed iżidu bl-Ingliż jgħidu l-bitterness. Biex da kollu għall-spekulazzjoni. Jiġifieri jista' jkollok ħafna strutturi, imma jekk ikollok l-interpreti imnelħa, inutli. Issa dik korruzzjoni jien ngħidilha it is a corrupt intent. Il-politika tal-barra, le jiena. Pala ministru, di tkellem fuq għal-presidenta, ġifiri di mux etnajda jien. Il-ministru jgħid isma, le, di mux aċċettabli għax il-policy għajdu li fej għajdu li xin il-ġustifikazzjoni.
U jekk hemm ġustifikazzjoni, nagħmlu hekk. Imma l-poplu ngħidulu, ngħidulu isma hemm dil-policy. U hemm il-liġi, imma mbagħad skoprejna xi ħaġa oħra. U da għandu żball. Ma ġara xejn, jien ngħid m'hemmx tagħmel żball. Però l-mistoqsija kienet fuq is-suġġettività. Issa, again, waqt il-proċess sar ta' dawn l-applikazzjonijiet. Nibdew ngħidu għax l-appoġġ mikxuf u l-policy tgħidlek tagħmel x'appoġġi mikxufa. Għanqodu mpinġuhom, ġieli rajt ta' poċ ta' parsi għandu żewġ kaxxijek biex ta' parsi xi ntħares lejh taħsibhom twieqi. Ġieli rajt, ejwa ta' nagħmlulu naqra setback. Jew taħġieġ. Once li inti fit-triq ta' 200 unit waħda wara l-oħra fil-lira, għamilt appoċ terba solari u penthouse void, inti tista' tgħid li dik l-streetscape li ddisit 15 għalhekk. Kalkula u t-naffarix għamel mezz li l-streetscape għanzi nozzuwa u nikkumplementaw maħħa dik inti spiċċaj terrible results. Inti, can you be a little bit pregnant? No. Le. Jew iwa jew le. Le, just le. You never know. Never say never. Minna għalimu, is-saqsina, għajkonna speċtan blu naqra kollox fil-qosor għax għaw 1000 mistoqsija minna għal-dettali. Mela, għalfejn mux jisir pjanar, fejn l-skart jinġabar minn post wieħed f'kull zona mux minn wara l-bibin. Għax jisir mandra. Għax jisir mandra jek tamel munzel wieħed. U suppost ikon hemm swillrooms, le? Fil-żviluppi kbar hemm refuse areas. Refuse areas. U jekk inti tagħmel munsel post wieħed qudiem minn tagħmlu l-munsel. Meta meta ma x'tagħmel ma jkollok il-bankini do per eżempju jiena noqgħod ġo post aħbar ta' għal jien. Jo ġo post ma mitej unit fi triq bħal meta tajt inti. Tipo kien hemm swill room, swill room imbiegħat lill-grocer biex juża store, taħwila tal-. Għax nerġa' ngħidlek, l-affarijiet ikunu tajbin u mbagħad nibdew innaqru minnhom. Imma sinjal mhux tajbin fis-sens da kulħadd jaf, da kulħadd jaf il-veri da. Morna tkellma morna minna l-loqgħa l-kunsil. Ġil kunsil isma' di kontra l-pjanar, imma issa se nagħmlu issa jinnaf, issa jinnaf. Kulħadd jitfa' l-iskard barra. John, aħna għandna lokalitajiet. Kolla differenti. Inti il-Birgu u San Paolo il-Bahar mhumiex l-istess. Il-Imtarfa u l-Imġar mhumiex l-istess. Jiddependi mid-demografija, etc. Issa, jekk inti hemm ċertu regoli u daw diffiċli wkoll tirregolhom, ġifieri inti jekk toħroġ il-borża l-kriża jew is-sewda, ħadd mhux ġejja jgħidlek għax m'hemmx monitoring. Inti kif qed tikkontrolla di? Inti taf li il-kunsilli lokali jonfqu ħafna flus dejra in millions ta' ġifieri għal-waste management. U aħna għandna djar li laqas ma jagħtux każ. Le, ma fuq il-problema tal-iskart, tipox se nagħmlu. Imma jekk inti qed tiżviluppa. Jiena tiġril hekk qed tiġril meta kellek noħroġ riċentament li t-tifla bil-pusher. Cheater. Le, tipo le. Li speċi inti jkollok il-bankina dejqa, mimlija skart, tipo x'inhi s-soluzzjoni hawnhekk? Xejn tajjeb sabiħ. Meta x'tagħmel taħar u x'tagħmel. Di għandhom kellhom problema Ruma, kellhom x'tagħmel tom fuq. Jew nerġgħu naqgħu għall-kelma famuża edukazzjoni. U da jekk ġej u miskin qed jiġu sfruttat, eċetera, ħajqod jgħid. Miskin da ħan niżlu minn fuq il-bankina. L-ewwel karozza li jekk nagħmlu, jiena pereżempju qatt ma nagħmlu fuq il-bankina ż-żibel għax idejjani, għall-problema li qed tistaqsin. Jew ma jiġbrux. Jew l-ewwel karozza li tgħaddi tibqa' dejja minn fuqu. Mela, meta ssir pjan ta' triq u jintefqu ħafna flus, għalfejn il-bike lanes mhux jintużaw xorta, hemm xi ħaġa ħażina żgur. Għax huma substandard. Ma, id-dija tajba li bħal ma hawn pharmacies u affarijiet oħra għal numru ta' nies. Mela nikkwalifika. Min jitkellem fuq il-public transport u l-bicycle lanes, irid juża il-public transport u l-bicycle. Għax jekk ma jużomx kull ħaġa li jgħid ma tiswix. Jiena nuża l-bicycle u il-ħmieġ tad-dinja tieħdu kollu. U il-tarrota għandu dritt, juża triq, daqs kemm għandha dritt tuża l-karozza.
Mela, meta s-sir pjan f-bħedik sabbek l-satni, ma ideja tajba li bħalma un farmacies u għaffariet oħra għal numru ta' nies fil-raħal ikunem ġonna u pjatet s-sir pjanar imma. Yes, ija ideja tajba ħafna. Għet isiru inizjattivi, f'dak is-sens imma li you green the locality etc bi programmi europei bi grants minant il gvern ma kien hemm proposta ta' gvern ukoll li ħajntefqu kemm ħajntefqu nispera li ma jsirx bħal tal-ħamrun li tipo parking mbagħad nibnu l-konkos saħġ bin saħ the cake and fucking le għax Hyde Park huwa park ximkien band li kollu paving, dak ma najdlux ġnien, najdlu. No, jie, ma dak ġnien veduta u għan tkun fil-għoli, ta' la trafika d-dej. No problem, no problem. Siħbek ġejmi l-bot. Għatiċiti, għatiċiti. Ma, jekk ikunem dar wahda il-barra ġotrie, din meta tiġi biex titwaqqa, il-gvern jagħmel kondizjoni li trie tiġi dritta ġifiri, tiħu biċċa mingħajr privata biex trie tiġi tagħmel sens. Triq diffiċil ta' mal-istess. Imma. Imma li tinħeċa faċ li ta' bro. Wahda xita triq. Imma. Li għet jgħet il-senjur, hemm il-linja tal-bini li xaktarx ekk jiġri li jinti meta tibni. M'għandek xalfej kondizjoni, wans li jinti tibni. Inti tibni skont il-linja. Sa l-linja ġeneralment jekk inti jkollok fil-lira ta' 10 djar, il-linja tkompli dritta. Ma tkunx tipo tgħaddi. Isa gundalla biex niftijamu. So. Għalfej, mux jisir pjanar kullum kien biex dawl ilma internet dranaċ ikun jista jimbidel jew jisir manutenzjoni fuqu minnajr ma jider u titkisser it-triq. Għax. Jow jenħeba jow titkisser it-triq, għallas biex għamil xemma għazlin. Mela, meta sar il-structure plan, kien hemm policies tal-utilities fuq l-undergrounding of utilities. Proġett li sar b'riżultat tal-structure plan kien il-housing estate tal-imtarfa fej minnu familjari ma l-imtarfa jara dawk il-kaptelli. Issa, sistemi aħjar għax għandhom il-problemi tagħhom. Imma sistemi aħjar jeżistu u hija idea tajba. Imma bħal madna qabel laqas it-triq m'għandha qlib u m'għandha l-gutters u m'għandix il-problema hija il-will ir-rieda tajba tal-Anġlu. Mela, jista meta tinqala triq ġida fin-nofs tagħha issir ġibja kbira ħanippreservaw l-ilma tax-xita jew inkella parking. Wiesana għadik kienet il-mistoqsija. Ma hemm dew bix-xita. Il-ġibja kbira ħanippreservaw l-ilma tax-xita huwa possibbli? Iva, fil-fatt hemm push anke mill-gvern biex nintroduċu green infrastructure. Ovvjament. L-ideal hu li meta tiġi pjanata triq ikun hemm green infrastructure, mhux tagħmel retrofitting, għax meta tagħmel retrofitting, da bħal meta taw triq viċin ta' fejn kont qed naħdem u l-għada għaddew il-mains tal-ilma. U għatawa jsa' żib. Missieri għadna minn b'ħaġa sijiem li meta blew nagħmel il-blokka mbagħad m'għaddewx id-dawla. Jew il-kalvert ma nafx iż-żikka. Kalvert. Ma tal-plastik jew x'għamlu sejx kien. U efimni xi kultant nagħmluhom dawn l-affarijiet, imbagħad ngħaddu l-katusa, sakemm tagħmel it-triq, il-katusa tilħaq timtela ġebel u xkejjer tas-siment, etc. Imbagħad jgħaddi bil-gaffa u jifqa' l-kanna. Imbagħad nagħmlu kollox u nerġgħu niftħu. Kif qed tfakkarni għandna l-katusa ta' dran għaxxieq tad-dar u radmu wieli u kisru l-katusa jkollna nerġgħu naqqa l-katusa. Depressjoni biz dal-podcast. Mela, qed issir pjanar vera mhux tal-elezzjoni fuq mass transportation. Seba' sigħat wara. Ħarġu minn hemmhekk. Aħjar ment la nista' nikkonferma u laqas niċħad. Efimni, jekk in-nies iridu jużaw il-karozza u jibqgħu. Jużaw il-karozza. U jekk tgħidilhom isma, inti qed tuża mobile, il-mobile mhux pay as you go, inti tħallas tas-servizz li qed tieħu, mela xi dritta għandek inti tipparkja 90% tal-ħin fit-triq b'xejn. Mhux inti il-karozza 96% hija pparkjata. Sakemm ma tkunx imwaħħel fit-traffiku. Imma
Il-fatt li d-dejk qed tiħod lok real estate inti ta' triq b'xej u minn ġed tħallas għaliha. Tħares road license, to be fair. No, il-road license ma tkopri assolutament xejn. Xi tkopri l-road license? Meta triq issir? Biex inti kedeha. Triq meta ssir. Tiġik X millions. Kinti kemm taħseb li qed tiġbor road license? Kem tħallas inti road license? Għaxin ma nafx. Jina xejdulu, electric. Ma tħallas road license inti ġifieri xi. Ċiċata. U jgħin għajdu l-medja ta' road license innaf 300 euro. Neħdu survey, 300 euro road license, int ma tħallas road license, għadek zed. 300 euro, 300 euro. Kemm hu karozza Malta? Ej. U għamilla, ha, 300. 300,000 karozza? Ma ħsibx l-300 jgħin. Kemm hu? Xatlu, cars in Malta and Weja. Isma, id-dizawno, sta. 411,000. Ma forse mux kolla għedin fitrija. The number of registered cars. Registered. Ma, 411,000 giving an automobile density of 1,253 per square kilometer. Ma, 411,000 times 300, kem iġu? Ħafna flus. Ħafna flus, bro. Mux bizzej. Times 300. Jejsa, kuraċ. 120,316,000 plus 700 miljon li tatna l-Europa. That's a lot of money. Biex għamilla, biex u s-centri l-linku għek jiswewk 100 miljon, 90 miljon. Kemm infakrek? Jena kont kontra s-centri l-link, ġiġi, għalija, ta' flus. Kienem bżonna, setat kienet saret differenti. Mela, qed isir pjanar għall-Kosta ta' Malta, eżempju, il-ġnejna t-triq saret tista' tibqa' dieħel fuq ir-ramel bil-karozza, dik parti mill-pjan jew kontra l-liġi u qed isiru fuq hekk. Li tidħol fuq ir-ramla ma sibx li hija legali, jew naħseb ġest għala bibiżmu Malti. Le? Ifhimni li inti ju trampilon. Li inti ġviri t-mur fuq tafal ramel u ek, to my knowledge miex legali. Imma l-inforzar mux l-inforzar il-maintenance għu Malta. Mux l-ikbar talent. Mux l-ikbar forte tana. Mela. By the way, tal-axħar. Fat għanti closing statement. Tal-axħar, le, ma di tkompli. Tal-axħar, tadda aħna bravi. Li minkejja li ridna il-mina ta' Għawdex biex naddafna il-mini li għanna diġa infaqna xi 17 miljon għal-mini li ma jamlux iżjed minn 0 kilometri. Issajd li inti kieku nibnu mina minn Għawdex għal-Malta li 13 kilometru u intu dieħel tqattar fuq il-windscreen. X'tagħmel inti li ma temminx li għalla metafiziku? Għaxin kieku nabed sajn, għajt latta l-indiema u idħol. Bil-reverse. Mela, ħabib tijaj. Għajdi. Nishtin ringrazzja, mela, nishtin ringrazzja l-ewel l-dawk l-ħut li għamlu dan il-podcast possibli, li għabel kollox, il-familja stiza tagħna, il-patruni, intom gbar, patreon.com/ġomaliek, tixtuqu. Tnaqdu, titħadnu ma din il-familja dejjem aktar kabbarija. Nirringrazzja wkoll l-sponsors li għamlu dan kollox possibbli. Derek Meats, Stretta, wieħed biss bro, ħadd issabqgħu hekk tagħna ngħidu kemm tgħid. Maple, grazzi Garmin Kutriko, x'inhu? Ma jinnistana ma closing statement. Ija, ta' tamlu closing statement, man, ilu, ta' fxie xutjani ta' tal-bjaga. Le, għara. Da' siftu għet kun romantikum, bad. Ma, Garmin Kutriko, PM Hobby, E-Cabs, grazie l-Olympus, Credit Info, grazie. Din it-taħdida tiġi mxandra bisħab malla fin Malta, u din hija l-istarija finali, ta' madwar 7 ijiem. Tal-ħabib tagħna, il-President tal-Kamra tal-Ippjanar, Bjorn Bonello. Mena, jiena li nixtieq l-ewwel nies nirgrazzjak lilek u t-tim kollu. It-tieni, nispera li tajna ftit iżjed idea li l-Ippjanar mhuwiex biss dak li jgħidulu development control imma ħemel ta' affarijiet li l-Ippjanar huwa tajjeb li anke jkun f'dipartimenti oħra mhux biss ikkonċentrat
fl-autorità tal-pjanar u li l-Malti jitallem li min ma jaqbilx miegħu mhux neċessarjament kontrih, imma aħna kollha qegħdin aħwa ġo dil-gżira u mingħajr rieda tajba u mingħajr li aħna ħafna minna l-menu jseggu l-ġid komuni. Is-soċjetà tagħna mhijiex ħatibqa' dak li aħna nożżu għalina imma jekk aħna laqqas natu każ lilna nfusna għalmenu għal-ulidna. Grazzi ħafna. Ħan irribatti wara l-night show. Il-lejli tajjeb. Ciao. Mela, tlaqna?